Kemm noħu gost bro li dil-platform nista' nofri għal xatt trasparenti, onest u patriot. Inni sal-fejt iċemplu lili biex jirrapportaw daw l-affarijiet. Għat li inti tiġi minn familja laburista. Ekku. Kif jgħadu għal? Ikonna diskussjoni kbar interni, mhux qed ngħidlek ma taffettwax l-affari familjari, jekk joġobkom tibqgħux tqarqu bin-nies u minn għalikom li ħadd ma jagħtik għashom dawn l-affarijiet. Thank you. Mela tlaqna. Mela, il-poddata tal-lum hija ma' Konrad Neil Gatt li huwa bniedem impenjat ferm biex jissalvagwardja l-patrimonju storiku ta' pajjiżna. Ħanistaqsih dwar minn fejn ġiet din il-missjoni. Fejn sejra din il-missjoni anka għax Konrad mhux biss huwa persuna li mur fuq ħafna avventuri biex jurina x'inhu għaddej madwarna, imma wkoll huwa bniedem li għandu ħafna u ħafna proposti. Nixtieq nirringrazzja lill-sponsors li l-kom illi tagħmlu dan il-podcast dak li huwa li tgħiduna sabiex nkomplu nwaslu dan ix-xogħol tagħna. Dawn huma, skużawni, il-bib tagħna tal-Maple, grazzi lil Alberta minn qalbna, lil Garmin, Wellbees.mt, 9986645 huwa n-numru ta' Derek Meets, grazzi l-Business Labs, kif ukoll Grotto Tavern. Ma nistax nara din is-sezzjoni mingħajr ma nirringrazzja lilkom il-Patreons illi jentom il-ruħ, il-qalb ta' dan il-proġett għall-appoġġ tagħkom jiena grat immens nħossni responsabilizzat ħafna illi nagħmel biċċa xogħol tajba flimkien ma' tim tiegħi l-ewwel qabel kollox għalikom. Jekk tixtiequ tissieħbu ma' din il-komunità tagħna patreon.com/John Malija, jekk tasbu qed nagħmlu biċċa xogħol tajba il-ħaqqa xi sosten aħna kull għajnuna napprezzaw minn qalbna. Insomma, ara ħanibdew jien u dak li jissejjaħ is-CNG. Kif aħna ġan? Ngħidu l-verità, il-pura verità x'isbaħ mill-verità. Mawx. Aħna ġab filmjana xi 10 minuti. Min għalina li filmjana xi 10 minuti. Fil-verità konna filmjana ma filmniex ħadna l-audio u għal daqsan ħajkonna nerġgħu nibdew. Mela, erġatina u paċenzja kbira bina rendi kont ta' inti illum il-ġurnata x'inti tagħmel. Mela, jiena ma jkollix nagħmel fil-ħin liberu tiegħi bħalma jgħidu li xi followers u ngħid biex ħanem il-ħin taf kif u noqgħod indur daw il-postijiet niddokumenthom u naraw kif nistgħu nsalvaw xi ħaġa minnhom. Ġifieri pero hobbies għandi, serraħ moħħok li hobbies għandi x'nagħmel għandi ġobb għandi. Għandek passjoni sabi, għandek ma nafx hekk hux passatemp, ma nafx eżatt kemm joħodlok minn ħajtek da, imma huwa passatemp nimmaġna sabiħ. Passatemp naħdu gost li inti għandek dan il-passatemp sewwa. Ma taf inti ġan u t-tim tiegħek hawnhekk biex tagħmel biċċa pereżempju 2 minutes, 3 minutes, jien ġieli jħodli ma nistgħix ngħid 12 siegħa. Script writing, research, filming, editing, ġifieri kollox waħdi. Mela, għadilna dil-bicċa xogħol minn fej bdiet. Naf li spiegajt li il-history inti ma konx tħobba. Għaxxej, kont noboda ta' veru. Minħabba l-fatt tal-ġiex raġunijiet. Mela, waħda minnhom li fi żmieni kont il-Verdala skola, nsellem il-daw kollha li kienu il-Verdala. Kien jidħol it-teacher tal-history jitfa' fuq il-mejda, jgħidu niftħu l-klip kanna ktib ġrajiet Malta minn li orange, aħdar. U jgħidu naqraw page 55, 56, 57. U ħana bl. U jena ġri għasar il-ħin biex tispiċċa l-history lesson. Minn li 45 minutes kienu jkunu. U ġifiri dak, il-metodu li kienu jgħalmu għanna ma kienx appealing xejn. Kull ma niftakar 15, 65, l-assedju l-kbir. Umbat, il-problema l-oħra kienet illi jien ma niftakarx dati, ġifiri jena dati 0 għal-jom, tifhem? Dik il-bicċa bis. U kif kienu jgħalmu għanna, ġifiri jena nissuġġerixxi illi l-lum il-ġurnata noħorġu l-istudenti tagħna minn ġo klassijiet. L-lum il-ġurnata kull tefa ta' ġebla ġan Malta tolqot 2-3 siti ta' wirt kulturali żgur. U jiena niftakar naħseb minna u introsintu wkoll. Meta niftakar l-iskola, jew xi Villa Saigon, kienu joħduna darba Villa Saigon, u għala tiftakar dik. Għax ħriġt mill-klassi, ambjent differenti, xi ħaġa ġdida. Allura, nemmen illi jekk l-istudenti noħorġuhom mill-klassi, ħajibqgħu jiftakruhom. Case in point, tgħid li inti x'qed tagħmel biex forsi tagħmelha dil ħaġa. Meta kelli l-birthday l-aħħar birthday 48, kelli f'moħħi li nżur 48 sit u fit-8 li żomna. Belef xi 10 sigħat kienet. Peress li kont 48 kont nżur 48 sit. It-target kien li nżurhom f'inqas minn 12 siegħa u kont għamilt 9 hours 21 minutes. U l-intenzjoni kienet illi indur postijiet stop and go u niddokumenta u ntellaw fuq social media kollha fuq television informazzjoni ġifieri f'qajna Malta dakinhar bl-informazzjoni fuq il-wirt kulturali. U waħda minnhom kienet point minnhom kien hemm shelter
l-imsida illi konnilna naħdmu fuq u biex innatfuh madwar sena, ġifiri grazzi għal Metju, grazzi għal Cleansing Malta li tawna palata kbira, da kien jintuża scrapyard tal-karozzi John. Viċin l-ġibjun, dal-axħar kien hemm xi kwestjoni ta' xi papri, ġifiri ħdejh eżatt, kien hemm shelter hemmhekk, kien abbandonat u vandalizzat jintuża scrapyard tal-karozzi u bdejna bil-inizjattiva li natfuh, kien hemm burokrazija tal-awtoritajiet is-soltu insomma se niġu għalija aktar fid-dettall, imma sibna għajnuna mill-konsillira tal-imsida, naddafnieh, ġifiri, u dikinar on the day tal-birthday tiegħi, ftaħni għall-istudenti, uħriġna l-istudenti mill-iskola u ġibnihom użuruh. U jekkaw xi nies hawn barra illi jaħsbu illi l-ġenerazzjoni ta' żagħżugħa tagħna ma jimpurtomx mill-history. Daw it-teachers qalu li tbelħu bit-tip ta' mistoqsijiet li bdew isaqsu l-istudenti, in-notes li bdew jieħdu, id-dettalji li bdew. Da shelter fih pereżempju bħal m'għandek ġona u inti miktuba imnaqxin qalb ta' Ġesu pereżempju, il-Madonna, meta l-Veronika wasħet wiċċ il-bambin, hemm xi 7 artifatti minn daw ġol ġebel minn qoxin u di fejja storja, għax mbagħad nibda nagħmel ir-research. Isma', inti għalfejn toġbok daqshekk l-istorja? Jiena kif ngħidlek ma kienx toġobni, imma along the years meta bdejt nesplora Malta, siti illi jew ma tantx jafu bihom nies, jew mhux aċċessibbli. U tibda tfittex, u mbagħad tibda tgħid tara mela dan mit-sena qabel dan, mela da fi żmien it-torok, mela da fi żmien il-kavallieri. U tibda tagħmel 1+1 u tibda tibni qisek l-istorja ta' Malta, tifhem? Imma tnejlek qabel kont noboda lesson tal-history u l-geography, illum il-ġurnata tant qed insaqsi għall-informazzjoni dwar pereżempju flora u fauna, frifet il-lejl, qed tifhem, ġeoloġija, minix expert u jiena la jiena avukat, la jiena notar u laqqas jiena xi tabib, jiġifieri m'għandix xi degrees wara ismiet tifhem, però nemmen li biex taħdem f'dan il-qasam u tkun influenti, m'hemmx għalfejn kollok degrees, jiġifieri irid ikollok il-passjoni u il-will li tagħmel xi ħaġa mhux toqgħod bil-qiegħda fl-uffiċċju għall-air condition. U l-lum għandu dik il-biċċa xogħol tgħid immorru għada. Jew ħatamilha jew nkella tlift iċ-ċans daqshekk. Ovvjament inti apparti li tagħmel ir-riċerka wkoll rajtek matul iż-żmien tiżviluppa ċertu skills tal-komunikattiva, ta' kif teditja, ta' kif inti għandek tagħmel il-montaġġ biex ikun iktar effettiv, titfal memes biex ikunu tad-daħ, titfal sound effects ma' kull swipe pereżempju vera dik vera notajta. Li tipo anka sound effects toqgħod attent għalihom. Joħodlok ħin kbir. Jiena ġifieri fotografija forsi nifhem naqra dak kollha li jafuni fotografi, imma videografi dejjem kont reluctant għaliha. Però qatt bil-qiegħda meta bdejt dan il-proġett qatt bil-qiegħda u qed jiena fejn irid nasal. Issa jekk irid nasal għand l-istudenti, ma nistax nibqa' nippretendi li l-istudenti ifittxu lili. Mela jiena sibt il-way through TikTok kif immur għand dik il-ġenerazzjoni u tipprova titgħallem minn hemm tagħmel żball. Dak il-video taraħ sena wara tgħid ara. Pereżempju, issa naħseb naqra aħjar. Fih ħafna xogħol, daw għand show fis-sens li riċerka vera nġibhom għand dawk ta' madwari, xejn għandi tim żgħir ta' madwari, insellmilhom. Kemm qegħdin fit-tim? Ma tistax tgħid għax expandable, qisu bil-bellow, imma hemm 3-4 li huma fixed. Però mbagħad ħafna nies li fuq dal-video ġib l-input minn hawn, ġal-video ġib l-input minn hawn, tifhem? Però mbagħad sibt ħafna konkurrenza jew mill-komunità? Konkurrenza bħala following jew? Bħala nies li jixtiequ jkunu parti mill-proġett li jgħidulek isma' taf xemm hemmhekk missek tmur tara. Ħafna ġan. Jiena 3/4 tas-siti li mmur. Jiena ma nistax inkun kullum kien il-ħin kollu. Jiena għandi job, full-time job, ġifieri dan nagħmlu bħala hobby, passatemp, part-time xogħol it-tieni wieħed jekk mhux joħod li ħin iktar mill-xogħol tiegħi. U n-nies tant bdew jiffollow jew jinteressaw ruhom. Li 3/4 tal-postijiet jiena jgħiduli isma' hawn dil-binja pereżempju ħataqa'. Nixtieq nagħmel appell minn hawn illi tant saret komuni di jekk norik il-mobile, iċ-chats tiegħi. Isma' CNG proset tax-xogħol li tagħmel, naf li ħafna ma jistgħux jitkellmu u dana side note oħra. Hemm dak il-post. Tista' tagħmel naqa' pressure fuq għax nafu li tasal u nafu li jisimgħuk l-awtoritajiet, imma jiena m'iniex xi customer care ta' Kastilja. Ġifieri daw qed jibatuli fuq siġra fuq Central Strip, ara jien x'għandix naqsam. Ġifieri anke jekk tkun fuq wirt kulturali, illum hemm channels sirna nafu għand il-Ministru kif suppost tagħmel, ma naqbilx ma kollox laqal il-Ministru u mbonniċi, però suppost jekk ikun hemm bini perikolanti, anke fuq il-kelma perikolanti joqgħdu jiċċekkjaw lik in-nies, jiena ma kontx naf li teżisti, imma nisma' l-Ministru jgħid allura ngħid naħseb vera teżisti di, għax allura dala Ministru għatfu. Però mbagħad vera teżisti, ġifieri jekk hemm bini perikolus li pereżempju dan ħajaqa l-ġo triq jew ħajaqa jgħaddu n-nies minn taħtu bħalma nagħmlu ħafna pressure, tista' tmur lasta tagħmel rapport. Il-Ministru qalilna li jkun hemm perit u jiġi miegħek dak il-ħin, mhux vera, x'jiena mort nagħmel xi 5-6 fl-ebda ħin ma sibt il-perit bil-bagalja taħt tabtu, jgħidija jatlaqna,
Tifhem da ġifieri. Allora, mela, ok, mela, ninvestigaw naqra din il-biċċa ta' xogħol. Mela, inti il-Ministru qal isma' jekk inti hemm problema tinżel rasa issaqsi għall-perit tal-post tal-assa illi jiġi hemmhekk u jara jekk verament għandek raġun li hemm binja perikolati. Mela, l-verità hija. Inti provajt mort u għamilta. Ma għamilt xi 5-6 rapporti, ġifieri mort jiena l-assess nixtieq nirgrazzja l-pulizija kollha minn għax daw tantu kollhom rapporti. Forsi fuq tal-wirt jgħidu da żejjed għalina u fil-verità ħan nitkellmu aktar qudiem kif għandu jkun hemm entità oħra. Però daw jaħdulek ir-rapport, ġentili ħafna ġifieri, jien dejjem nistaqsihom għan-numru tar-rapport jew printout jew email whatever, ħalli nibqa' nifollowja wara għax jiena waħda mill-forti tiegħi hija li nibqa' nifollowja fejn ħadd ieħor jagħmel rapport jgħidlek il-nisentej li kellimtu s-sindku ta' ma m'għamel xejn. Jiena dik sentej għalija nkun batti 20 email in the meantime sentej. Mela tmur tagħmel rapport u mbagħad jaħtru perit li jiena nemmen li kull distret pereżempju għandu perit. Qatt ma sibt perit ġo Assa, qed tifhem jistenna li kifetlek. U mbagħad jaħtruh imur jara l-post hekk hux vera perikolus li jiena mhux ħagħmel rapport jekk mhux perikolus għax jiena il-pulizija m'għandhomx xejn xaħlu. Mela biex nifhmu naqra, il-proċess minn inti tagħmel ir-rapport għal perit jikkuntattjak. Kemm idum? Qatt ma kontattjani perit issa, dejjem nibqa' nifollowja jiena biex nara kien hemm xi updates. Pereżempju l-updates. Sama perit imur fuq is-sit. Ma tistax tgħid għax da skont kemm ikollu x'jagħmel. Skont kemm ikollu x'jagħmel perit. Żomm sekonda, imma daw ir-rapporti li jien tagħmel kien hemm periti li marru biex jaraw jekk hux minnu li hemm binjiet perikolanti? Jekk min issejjer żball fuq waħda li tellajt fuq tal-imdina kelli informazzjoni li mar perit fuq il-post u ċertifika li kien hemm il-periklu. Imma dan ir-rapport ma kontx għamiltu jien, kien għamlu xi ħadd qabli. Jiġifieri jien kemm nimur nagħmel rapporti wara l-Ministru qalli mur l-Assa ilu forsi xahar għattadni ma ċempilli xaħati li isma' mar il-perit fuq dak is-sit li tkellimt inti l-ewwel darba fuqu u ċ-ċertifika li hu perikolus. Però action saru min-naħa tal-pulizija fis-sens li għadni l-bieraħ kell informazzjoni illi fej għamilt dak ir-rapport fej il-Baċir fej il-binja tal-American University of Malta, il-pulizija ħadu action da hemm binja ta' xi 150 metru. Edha mila abbandonata, di kienet tuntuża fi żmien il-kavallieri, fi żmien il-dockyard, ġifieri dak kollha li kienu tarsna jafu biha, u din ilha hemmhekk abbandonata kelli nkun jiena da ilha snin ta' li nirrapporta u jagħmlu l-barriers tal-pulizija. Llum il-bieraħ ġifieri marru jagħmlu l-barriers il-pulizija u tejp biex kemm jista' jkun ikun hemm barrier biex in-nies ma jgħaddux minn taħt dan il-ħajt. U minn dawn l-affarijiet kollha li inti issa taf għax naħseb is-sistema tafa ħafna iktar minn kulħadd issa. L-obbligu biex isir xi ħaġa bħal din, biex inti tissalvagwardja post. Ta' minnu? L-obbligu ta' kulħadd primarjament tal-awtoritajiet. Ma l-awtoritajiet hemm xi pereżempju xi dipartiment li xogħlu jara illi il-postijiet pubbliċi u forsi anke privati mhumiex ta' periklu għan-nies. Naħseb sissa ma nafx bija l-entità, għandha tinħoloq entità u dan ħareġ jien il-dinjejda dil-affari qed insejħilha jien Malta Heritage ERT, Emergency Response Team, li dan għandu jkun hemm team li inti flok iċċempel il-lent jgħidulek le mhux aħna ta', flok iċċempel il-Ministru tal-Kultura le mhux aħna ta'. Ħadd ma jaf, anke l-pulizija stess jilmentaw miegħi, isma' ma nafux ferdu nagħmlu r-rapport eżatt aħna ta' għax min jgħidilna mhux lili, min jgħidilna mhux lili, qed tifhem? Jiġifieri għandu jkun hemm bħalma llum iċċempel 112 emerġenza sewwa. Iċċempel 234 tgħidulhom isma' dan hawn bini perikolanti. Wan biex ma noqgħodux naħlu l-ħin tal-pulizija ġewwa l-asset għax daw għandhom pataflu xogħol. U tu ma toqgħodx iċċempel minn Pilatu għal kajfanti, iċċempel post u jieħdu azzjoni mill-ewwel. U jieħdu azzjoni kemm long term u kemm short term, jiġifieri jieħdu azzjoni mill-ewwel illi jinformaw il-pulizija u jagħmlu forsi barrikati biex dak li jkun u tabelli u meta jkun fil-baħar jagħmlu daw il-safety bojod bl-iswed bagi qishom biex dak li jkun ma jaċċessax. U kemm long term, fis-sens jiskatta il-proċess biex dan il-post jiġi restaurat finalment. Għax billi tagħmel barrikata u tejp bħalma ġanna Pem Campbell person, Fort Campbell, għamlu tabelli tejp, jagħmel ballarieħ, in-nies il-barrikata xejn tagħmel hawn ressa qalem, itfaħħal baħar. U daw ġifieri kollu marra jagħmlu l-pulizija. Jiena ħadd action minn għalija għamilna xi ħaġa tajba, jiena u l-Maltin kollha, u wara ġimagħtej xahar jerġa' jiġi aċċessibbli l-post qed tifhem. Mela, bjonet jien naħseb jien pjuttost konfidenti li ħajrna xielek tagħmel ħad ipperswadi lin-nies jew lill-awtoritajiet biex jieħdu action. Nħoss li dak li qed tagħmel inti effettiv ħafna u
mhux sempliċement qiegħed tipponta lej il-problema, ma qed tgħidilhom isma' dawn huma s-soluzzjonijiet u ma jistamgħux li huma xi soluzzjonijiet ta' barra minna u li trid xi teknoloġija u xi investiment ta' trid għandna Teknoloġija minn fejn x'inhi di? Xi missjajt li mim għaddiet minn fuq rasi u jiena ma ntabax. Bażikament hija mim li għaddejja bħalissa li jkun hemm xi biċċa inġinerija li jivvintaw speċi la pazz u mbagħad jiġi dal-leħen. Teknoloġija. Mela, it-teknoloġija tal-bini perikolanti Malti jismu xi ħaġa ERT, xaħt li Heritage Malta ERT. Heritage Malta ERT, naħseb li anka t-tagline l-estejtulhom, U għandna logo wkoll, ġifieri jekk jistgħu forsi jiena ħriġ bal-logo. Sewa. Ġifieri inti pakkettajt għad il-biċċa tax-xogħol mibbidu sal-aħħar problemi ta' xejn kemm nimplementaw. Ħriġ dan il-logo tipo il-menħir u d-dolmen qed tifhem. Emergency response li ħaġa safra li tiġbed lajnej, il-bandira ta' Malta, ġifieri kollox hemm heritage. Isma' ħasaqsik mistoqsija forsi naqra teoretika, forsi ma forsi fil-filosofika, asna f'eżatt. Imma għalfejn huwa importanti li nissalvagwardjaw il-patrimonju Malti. X'inhi l-importanza? Mela, il-patrimonju Malti jatina l-identità li aħna l-lum. Aħna għedinaw l-lum għax kienem mommu missieri, ommu missieri għax kienem mommu missierom, għax kienaw il-kavallieri, għax kienaw il-feniċi, għax kienaw il-torok, għax kienaw il-hunter-gatherers, dal-axħar sibna ġifir kienaw riċerka l-morna l-ura 1000 sena fl-istoria, jiena vera nammirom daw in-nies. Nixtieq nkun naf x'inhu xogħolhom eżatt, però jiena u l-STH ma tantx għandna tikketta tajba. Taħseb qatt ħajrnexxilkom tpaċu jew. Ifhimni, jekk għandhom f'moħħhom illi ma jqogħdux jarawni li bħala żejjed jew xewka fil-Warrani bil-Malti. U diġejja mhux għax irrid jinta, għax dak kien hemm shelter pereżempju ġewwa l-Mosta. Żomm, inħoss saqsejtek mistoqsija mhux tajba. Mela, nerġgħu morru għalfejn huwa importanti. U bad nagħmlu fuq l-SH. Għalfejn huwa importanti illi nissalvagwardjaw il-patrimonju Malti. Mela, il-history tagħna aħna qegħdinaw għax kienu ta' qabilna. Mela ta' warajna importanti li nħallulhom x'ħallewna ta' qabilna. Għax inkella ħejdu mela aħna ġewwa għajna mis-sema, qed tifhem? Jiġifieri dan importanti illi dak kollu li huwa ta' wirt storiku salvabbli, għax hawn wirt storiku li m'għadux salvabbli u ma nafx għalfejn la m'għadux salvabbli da waqqgħu għax law perikolanti, la m'għandekx flus u budget biex tirrestawrah, ħalli floku jew għall-inqas nevitaw li konna kas fatali ieħor bħalma kellna, jew għall-inqas nagħmlu xi ħaġa aktar interessanti floku. Tajtx flus u budget m'għandniex għax dik dawa faħxija. Għal xi rridu għandna. Dik dawa faħxija biex nisirqu għandna, biex naħlu għandna, biex nagħtu ġobbiet għandna, imma biex nissalvagwardjaw il-wirt storiku Malti, stref ma nafx fejn kelli ma nafx kien. Forsi tittiġi mill-gvern illi lill-Ministeru tal-Kultura itih iktar budget, għax forsi il-verità hija li ma tantx għandu da biex jaħdem. Imma il-Maltin, kemm vera nemnu aħna n-nies ta' triq, kemm verament nemnu fil-wirt storiku, għax jiena dan nista' nkun qed nagħmlu għal xejn dal-affarijiet. Ma nasibx li hekk. U hemm ħafna evidenza li mhux hekk. Jien hekk nemmen għadi b'dawn. Meta inti tara l-videos tiegħek kif jinteraġixxu magħhom in-nies u meta anke it-tim tiegħi, taf minn ġejlhom Konrad ġej, il-lus tiegħek kollha jarawhom l-affarijiet tiegħek, jien narahom l-affarijiet tiegħek, jiġifieri żgur illi qed narawhom għax fucking hemm interess. Għax żgur hemm l-interess. Ġifieri nasib tkun anke saħan nitkellem in self-interest tal-politiċi. Jekk huma politikament astuti, jafu li dawn huma affarijiet li n-nies jinteressawhom minnhom u ħaġa tajba li ninvestu fihom. Biżjed minn 20 sena esperjenza ISS joffru għażla kbira ta' dwal plug switchijiet u aċċessorji elettriċi ta' kwalità li jgħinuni nsib dak kolli għandi bżonn għal dari u għal familti, żuruhom ġewwa x-showroom tagħhom l-imrieħel jew nkella fuq iss.com.mt. Taf x'issib ġannu kol, niltaqa' ma' ħafna nies, pereżempju nkun xi event jew fit-triq, ara CNG proset, ibqamilhom daw il-videos imnallaw nies bħalek, ġifieri mhux waħdi ta' għaw ħafna aktar nies. Imma jiena ma ħallekx comment għax naħdem teacher, jew għax naħdem Kastilja, jew għax naħdem fuq radio partikolari, tifhem? Ġifieri daw qed inkun il-vuċi tagħhom għax huma jiddejqu jitkellmu jew jibżgħu jitkellmu ħabba l-ġob u tifhimhom. Jiena m'għandix irbit ma l-ebda l-amana u kif qiegħed hawnhekk nistieq ngħidha di jgħidu li ħafna x'fejn kont fi żmien nazzjonalisti, jiena ġej minn familja laburista. Ġifieri min jafni jaf sew li jiena familja laburista, però fejn hu ħażin. U ma nistgħux nibqgħu ngħidu nibqgħu mamdin bin-nuċċali politiku aħmar jew bin-nuċċali politiku blu. U l-wirt storiku ddeterjora mhux taħt l-gvern biss, daw ilhom ġejjin dawn l-affarijiet problemi. 20, 50 sena, 100 sena, qatt ma tajna importanza lill-wirt kulturali u l-wirt storiku tagħna li jista' issa l-qudiem ħanejdu wkoll kemm nistgħu inġibu turiżmu minnu. Aħna m'għandniex deb, m'għandniex
fidda. M'għandniex żejt, m'għandniex foresta maħna. Li għandna il-manpower li għandna mhux ħażin dal-aħħar, u għandna dan il-wirt storiku li qiegħed hemmhekk u m'aħniex nisfruttaw biżejjed. U kemm għandna ma nafux bihom għax jiena nibda ngħid naħseb m'hawnx iktar li ma nafux bih. U jinqala dak, u jinqala dak. Qed ħaffru binja u sibna labirint pereżempju l-gżira, labirint ta' shelters u tunnels, nibda ngħid iwa daw possibbli. Meta kienet jibnu dal-hotel, għax dan ġifieri każ klassiku ta' instab kienet tħaffer plot u faqgħu kamra minn ġo shelter. Morna nesploraw dan u sibna li hemm labirint ta' shelters ġo fih. Kif sirtu tafu bih? In-nies jgħidu l-nies. Għax jiena ma nistax nkun kullum kien kollu, jibgħatu lin-nies, isma' hawn dit-toqba li taħseb li għal xi ħaġa u aħna fejn nistgħu morru nesploraw. Bil-lejl matul il-ġurnata biex ma tantx nagħtu fil-għajn. Ħasasik mistoqsija. Ejja. Huwa legali li taqbad tidħol tiċċekkja? Jiena nemmen li fejn hu post public, pereżempju jekk kienet titħaffer trench fi triq u nfaqa' shelter. Dak huwa pubbliku, shelter, it-triqja pubblika u għandi dritt nidħol. Sewwa. X'sibtu meta mortu taraw dan ix-shelter? Mela dan ix-shelter partikolari, labirint, jiġifieri daw kemm il-darba nsibu affarijiet differenti u l-ebda shelter mhu bħall-istess shelter. L-iktar wieħed basic huwa kurutur u erbak kmamar żgħar forsi jqogħdu naf 8 minn nies ġo fih. U li ġiex metri b'ġiex metri u fon ġiex metri. Dak huwa l-basic, però mbagħad tibda ssib niċeċ, pereżempju engravings ġol ħajt. Dak li jkun qatt tal-ħin hemmhekk u jikteb pereżempju xwieni, qed tifhem diagrams jew ismijiet. Delta case in point ġewwa l-imsida minn għalija, ġewwa l-gżira, se żball. Tħallna minn ġoda il-plot li kienet jitħaffer u sibna, aħna għaddejn sibna ħajt tal-konkos ġifieri mbajjat u kollox. Dal-ħajt kif ġifieri dan ma tantx jafu bih nies dal-kompless. U kienet hotel, biċċa minn hotel, illi daw faqgħu biċċa mix-shelter, għamlu l-pedamenti tagħhom ġo fiha u ejja minn hemm, king, ħammorru ejja minn hemm. Għax dak kieku kien tkellem qabli, kien jitlef xi solar garaxxijiet jew 4 garaxxijiet taħt xulxin, tifhem? U dan ġitni l-idea jien ġifieri waħda minnu forsi nsemmu l-qudiem. Illi Malta forsi jista' jkun peress li dak kien labirint u ġieli nsibu minnhom mimlijin bl-ilma daw il-shelters għax ġieli ssib kunsilli ħelwin ħafna illi jgħidu lek għada l-ilma fejn ħanitfawh. Qed idejjaq residenti. Ċup hawn shelteraw għamel ġiex toqbiet king ħanitfawh lil memġew. Ħalli n-nies ma jgorrux. U jiġi swimming pool da, tidħol inti, tinżel l-ewwel batarġiet, ċup swimming pool. Jiġifieri bdiġitni l-idea. U għal-każ illi aħna ġo Malta nagħmlu xi ħaġa oriġinali forsi ma nafx hekk teżistix. Daw il-labirinti tax-shelters li għandna. Underground ikun marreq bl-ilma u bħalma mmorru nżuru siti ta' shipwrecks ġol baħar ikun hemm entità li toħroġ bil-idea li narqu tunnel, pereżempju, li jkun fih ħafna labirinti, nagħmlu pereżempju maskots ta' nies bħalma meta tmur iżuru fil-ġimgħa l-kbira, pereżempju, ġieli jagħmluhom puliti. U inti tkun tmur diving, fl-istess ħin għandek l-esperjenza tal-underground. Qed tara affarijiet, ma nafx hekk hawnx bħala di ġifieri. Vera kreattiva l-affari. Għax inti jisa qed tagħmel tipo bħal presepju ħaj jew pageant, imma tagħmlu taħt l-ilma fil-labirint. U tistagħmlu pereżempju tematiku għall-Atlantis pereżempju. Tagħmlu retreat tajba. Proset bl-ostra, mhux biss qalbek posta ma kreattiv. Nipprovaw. Mela, ħanabdew minn speċ ta' fej qegħdin bħalissa. Kieku jkollok issemmieli tipo l-iktar siti li taħseb bħalissa jeħtieġu l-attenzjoni tagħna, minn fejn nibdew? Mela jien għandi patafluna ma nafx. Dal-aħħar 3 snin. Tista' turi waħda il-kamera tiegħi? Issa ovvjament jekk tista' tielna soft copy, anzi qabad tielna soft copy. Ħu naqra time code u ħallihom mbagħad fl-editing il-gruppetta Mela jiena din l-istorja bdiet, Ġan, forsi ħanħodlok 10 minuti oħra, ma ħan jħodlok. Jiena minn dejjem kont uħobb l-sports u l-avventura u hekk u naqra mqareb u l-mola. U kont ipparteċipajt fuq programm ta' television li kirix, ma nafx hekk nistgħu insomma whatever. Kien anke l-producer hawn. Għalhekk mela ġifieri nsellmilhom minn hawn programm interessanti ħafna u kont intażilt insomma u minn 5 xhur qabel bdejt immur nagħmel naqrota, nagħmel kayaking, l-affarijiet li kont naħseb illi ħajkonna hemmhekk biex imur preparat, jien tlajt biex nirbaħ, ġifieri ngħidha hands down di. Ma tantx inħobb nitlef. Jekk nitlef nafna bidej dak li jkun u naċċetta telfa. Ma tkun vera provide. Però jien għandi l-mentalità winning mentality, jew ħanamela biex nerbaħ jew kellha noqgħod id-daru, ma nagħmel xejn, qed tifhem? U tlajna konna grupp tajjeb, ġifieri, titgħallem minnu vera ħabib u minnu vera ġagbin, ġifieri ngħidha minn hawn minn 10 illum il-ġurnata forsi hemm 2-3 l-iktar li u
il-ħbib ta' vera huma dawk in-nies li jgħidu favorik meta ma tkunx hemm. Mhux meta tkun hemm. Mhux min joqgħod taplek fuq spaltek ovvjament meta tkun hemm, kellha mhux ħajtaplek fuq spaltek sewwa. Ġifieri tallimt jekk ma tallimt xejn minn hemmhekk jiena nies illi meta kont ma niflaħx ma kontx hemm qalu favorija, illum ġat għadni nożdom għal omri, ġifieri tifhem. Kienet esperjenza tajba, ġejna lura, marbaħx għax lajt it-tielet elimination. Għalfejn taħseb marbaħx? Minħabba lejra u xkienu jafu, ċert li għax kienu jafu li nabsaħti. Taħtek fl-ma sens? Għax jiena kont preparat, kont għanti nispiċċa ngħid l-oħrajn, u dak li jkun forsi rani minn rebaħ Dylan nifraħlu minn hawn, ġifieri jiena stess meta konna fil-programm meta qalulna intom min taħsbu li hu l-aħjar. Jiena l-ewwel wieħed li biżettilhom Dylan. U ngħidlek il-għala nsellimlu minn hawn, għadu ħabib tiegħi sallum, kien bniedem illi fejn għandna bżonn fejn hemm il-pressure u għandna bżonn ċajta to break the ice kienu kunu. Fejn għandna bżonn disċiplina kienu kunu. Fejn għandna bżonn is-saħħa b'saħħtu daqsu iktar minni. Ġifieri jiena hemmhekk mill-ewwel ngħidha leader. Born leader, eżatt. U ma jiddispjaċinix illi rebaħu. Ġifieri tifhem, minn 10 ġejt it-tielet wieħed jien fil-California Light però whatever. Ġejt lura biex naqtaw hemmhekk fuq l-ikirix u qed tissajna l-adrenalina ta' trekking u faqqat il-COVID. 2020 faqqat il-COVID. U jiena kif qedlek jiena bnidem challenger, bnidem nipprova diffikultà nara kif ħandawra f'opportunità u kont qed nantiċipa li dil-qaddisa COVID milli bdejna nisimgħu ħattawa l-ftit. Kien ikolli meta kont qed immur trekking kont qed nagħmel ħbieb ma' ħafna anzjani illi daw kienu ħajbdew isibu ruħhom ġewwa. U għedd il-COVID ħadd kisser ħafna nies. Sewwa. U bdejna restrictions minn 15, 10, 5, 2, waħdek titoħroġ waħdek. U bdejt nirċieva ħafna kommenti ta' nies, isma' kemm tiftakar meta konna morru nimxi kemm konna naħdu pjaċir u qed ħojjir nagħmel xi ħaġa. Bdejt immur siti illi ma tantx jistgħu morru nies. U jiena videografi tolni, ġifieri ritratti nasal forsi bil-mobile u forsi ftit editing. U bdejt intella xi erba' ritratti pereżempju naf mort wid babu. Ħadd erba' ritratti u għammel ewwel waħda nsellmilha minn hawn il-familja kollha tiegħi. Kienet tgħidli l-lahu kemm hemm sabiħ, qisni ġejt miegħek. Bdejt ngħid mela min jaf kieku biċċa video wkoll. Għamel ċerix tajjeb. U bdejt intella. U ċempilli dak jibgħat li ieħor isma' ara tmurx pereżempju dak il-wiet għax konna morru ma tal-mużew u vera nostalġiku. Ngħidlu mhux problema. U bdejt inniżel għax bdew daħlin l-order. Jiġifieri, u għamilta appoint illi nhar ta' ġimgħa fis-sitta nibda ntella biċċa video jew ritratti fuq Facebook għal-bidu. Sewwa. Mill-video ritratti għamel ċerix bdejt fuq YouTube, il-YouTube channel tiegħi Konrad Nilgat. U bdejt nhar ta' sitta għamilt appuntament fis-sitta ta' flaxija nhar ta' ġimgħa intella sit jew post li ma tantx imorru nies. U beda mill-Awstralja, mill-Kanada dawn ħafna Maltin li mill-Indja, minn hemm minn hawn mill-Amerika following jisqasuni fejn huma. U qed bomba di għaddejja affari. U mbagħad bdejt insib postijiet, niltaqa' ma' postijiet illi qatt ma kont naf bihom qabel li jew jiena u laqqas in-nistan barra. Jgħidu li dak x'inhu. Bdejtu kont nagħmel clean-ups għax bdew l-idea tisma' flok qed toħroġ ritratti biss biex aħjar tnaddaf u bdejt inġor biċċa borża miegħi paringwanti u għamilt esa kampanja żgħira. Għax in-nies mhux wiċċhom tol. Isma' naf li ħadd l-ritratt imma hemmhekk kien hemm friġġ ma tistax tneħħiha wkoll qed bija. U bdejt għamilt kampanja #3 naslu għax provajt noħroġ tagline 3 naslu ġifieri 3 oġġetti. Biex nipprova niġbor jiena ġieli jkun hemm għamem li affarijiet imma jiena impossibbli li nġor. Allora bdejt niġbor ftit items u narmihom fejn suppost. Bdiet tinoġob di u mbagħad daħlet l-idea li nibdew nsalvaw il-postijiet flok niddokumentaw biss, għax billi tiddokumentaw ma tagħmel xejn, tibqa' passiv bħal ħadd ieħor. U bdejna nidħlu f'din il-biċċa isibuk xewka fil-warrani l-awtoritajiet sewwa, għax pereżempju qed jitħasseb. Għalfejn għax jiena f'moħħi mhux qed tgħinhom il-daw. Imma ma nafx saqsililhom. Alright, ma spjegali kif bdew jipperċepuk xewka f'sorba. Mela, case in point, waħda minnhom kien hemm trench qed jitħaffer gandott insomma fil-Mosta u daħlet inna informazzjoni xi l-10 nofs ta' bil-lejl illi kien għaddej xi ħadd u ra toqba. Sewwa f'di trench. U qalu li di tgħid xi ġibjun jew whatever jew xi shelter. Ċempel il-ħabib tiegħi kitjajna kollox, ġibna l-gejġa u kollox u wasalna mutħan, sibnieħ shelter. Mela aħna u diħlin da. Għandna xi ritratt tagħha di. Jien għandi meta fuq il-ċismu? Ta' xi sena ilu, imma mhux YouTube, TikTok. Kemm nista' ma tanzjana di fuq il-xismu. U pop taku, għandek tim ta' x'tim għandek hawn ġani. Bro, special forces. Imma aħna ġifieri dak xi l-10 nofs ta' bil-lejl, Matthew, morna jnu Matthew, u daħna u diħlin dak kif sibnieħ ġifieri. Ma jitfaw full screen ħalli waqt li jispjegalna. Mela ħankompli nispjegalkom.
kif tinżel eżatt aħna sibna katusa tal-fuħħar u sibna cables, bunch cables hekk tal-fiber optic biex ma nagħmilx reklama ħżiena nipprova, tal-fiber optic tal-internet. Sewwa, u għedna ta' kif minn ġewwilt kulturali għaddejjem dawn l-erba' cables qalb il-ġebel u t-tifriki ġifieri. U nżilna nesploraw id-dokumentajnieh u bdejna mill-ewwel batna s-sindku li dan irridu nsalvaw u irridu naħħuhom minn hemm. L-ewwel reaction kienet tas-sindku preċedenti ma nistgħux, ġifieri daw ikunu reluctant li u tifhimhom minn banda tifhimhom ħanejlek il-għala. Għax daw jekk aħna ħawaqfu x-xogħol, is-CNG ħajjam l-alarm jew it-tim tiegħi ħajjam l-alarm illi hemm xi ħaġa, irridu bil-fors jiġu tal-SCH. U dan ħajtawwal il-proċess. Mela fejn qabel kienu ħafru trinka jaddu l-pajpijiet u għatti bil-konkos ħammorru u bit-tarmak. Issa daħal ġimgħa żejda, xahar żejjed, 6 xhur żejda. Meta l-ilmenti tan-nies daw kollha jmorru fuq il-kunsill isma' di kif għadek ma għamiltinix it-tarmak sindku. Għax within invertikom għas CNG sab wirt storiku. Meta dan mhux jiena suppost niderikraħ, da suppost jiderikraħ. Minħareġ it-tender li jsir il-trenching, il-drilling tal-cables. U ma tax indikazzjoni ċara illi hemm dan il-wirt kulturali. Mela mhux jiena suppost nider ħażin l-awtoritajiet. Mela l-awtoritajiet x'jagħmlu? Li fejn jaraw li jiena tinqajjem xi ilment, il-qaddisa da jew hekk x'finna xi dnub jew xi kazz milli għamilna, qed tifhem? Ġifieri daw qabel joħorġu l-permessi, jekk ħaddu it-trinek minn 3ABC, jiena nemmen, u di suġġeriment ieħor, nemmen li għandu jkun hemm pjanta tal-underground skola ta' Malta, jiena kemm il-darba morna research l-arkivju ta' Malta, u s-blueprints u jgħidulek fejn hemm il-shelters u fejn hemmhekk u fejn hemmhekk. Għandha ssir pjanta jien nemmen illi qabel ikun ħajsir xogħol, tidħol inti il-Planning Authority u jaraw hekk hemmx siti taħt l-art illi jafu bihom, għax issa jkun forsi ma jafux bihom vera. Imma daw il-siti da case in point, aħna sibnieh fuq pjanta oħra ġifieri dak kienu jafu bih, issa ma nafx il-għala, jew biex ħaffu l-proċess, jew whatever, jgħidulek inti ħaffer jekk tiltaqa' ma xi ħaġa jgħidilna. Issa dan id-drilling taħt l-art, jekk hemm il-kater quddiem, mhux ħejt di daħla ta' shelter ta' jew nkella di crevice fil-blat, da ma jafx. Da għaddiet jgħid ara frankajt biċċat qattih. Ma joqgħodx jgħidulhom isma' frankajt biċċat qattih iċċekkjaw. Jgħaddi bup. Imma tkun għaddiet minn ġew ġifieri da elbow height ta' intu nieżel hekk ġo fik. Pajpijiet ta' dranat. Din ideali dal-bniedem għandu jkun trenjat. Min qed qatt għandu jkun trenjat. Le sebt il-vojt mela jista' jkun. Di automatik ta' da jipprogrammawh, mhux ġifieri handmade di jipprogrammawh jgħid titgħaddi minn hemm titgħaddi minn hawn titgħaddi minn imma m'hemmx kamera quddiem li jgħidlek araw hekk hawn taraġġ pereżempju, mhux ħanqattaw, da jipprogramma u min ħajkun jaf minn fejn għaddew ġo xi ħadda. Qed tifhem? Għandu jkun qabel joħroġ il-permess jgħidulu le minn hemmhekk ma tgħaddix, għax hemmhekk hemm shelter. Jew nkella jiċċekkjaw illum hawn ħafna biex qegħdin qrib jew kieku jkollna nagħmlu biex għadin it-tieni idea li qed tipproponi inti li hija din il-pjanta sotterranja tal-pajjiż. Hemm minn fejn nibdew għaliha biex ta' pjanti hemm kemm trid, fiż mill-Ingliżi ħallew pjanti iktar minn ma nafxix. Jiena m'għandix aċċess għalihom kollha u ngħidlek kif. Fejn dal-pjanti? Jiena għandi email address, pereżempju meta naħdem ma' kunsilli. Ġieli ngħidulhom isma' jgħidu li jista' jkun hawnhekk hawn shelter ngħidulhom tistgħu taċċessaw intom tihom email address għandi fejn u lil min u jtikom pjanta tax-shelters kollha tar-raħal tagħkom. Imma del-persuna li jew dan l-entità li tikteb. Hija entità tal-gvern? Ejja, mela. Minna li għadna fekkux Public Works, għadna fekkux Water Works, imma xi ħaġa on those lines. Ġifieri dan jista' jaqbad kull konsill jekk hawn l-interess. U di tista' tkun mela mill-konsill tista' tiġi għall-gvern lokali. Jara daw il-pjanti, jgħid tara mela hekk jista' jkun li hawn, jista' jkun li hawn, naqgħemx 100% li jkun hemm shelter, imma 99% ikun hemm. Anzi ġieli jkun hemm iktar milli m'hemmx immarkati. Qed tifhem? Jiġifieri dawk li hemm immarkati qegħdin hemmhekk żgur. Mela aħna nistgħu naqbdu kull raħal. Jekk vera inqas nimmarkaw dawk li nafu li għadhem żgur. Eżatt. Jiena ditejni lili meta pereżempju daw il-kunsilli mbagħad inġib l-informazzjoni minn għandhom għax hawn ħafna kunsilli li qed jemmnu fujja u jgħinuna ħafna. Ġifieri forsi ma jkunux jistgħu jgħinu kemm iridu għax inkella jidhru li timorru kontra l-partit jew kontra l-partit ieħor, però meta jkun qed isir qattih jien niċċekkja fuq il-pjanti li għandi ngħid taraw hekk noqogħdu attenti għax jista' jkun hawn xi shelter pereżempju. Ġifieri dejjem xafejn nagħmilha jien. Jista' jagħmel għall-kunsill, jista' jagħmel għall-gvern. Fil-verità il-pjanti jeżistu speċa probabbli il-proġett huwa iktar tipo il-pjanti jitilgħu online pereżempju li huma iktar aċċessibbli. Oħra dik, eżatt. Biex naħseb dik hija speċa l-pass li jmiss u li forsi tkun parti inforzabbli bil-liġi li inti qabel ma taqbad qatt trid tagħmel referenza għal daw il-pjanti biex inti tkun taf
fejħa taqbad tkisseru. Issa normalment meta jkun hemm joħroġ xi plot tal-bini, suppost daw isiru jkun hemm reply mill-SCH li jista' jkun hemm, imma ġieli ltqajna ma' każi aħna li jkun hemm u għadd għajnek kuġin. X'inhi l-iktar każ biex ta' li tirrabjak minn daw li qed tispjega issa? Il-ħaġa li jarawni xewka. Le, ġili tqajt ma' xi ħaġa li speċat din dan kien vera dnub. Li per eżempju tal-imsida, tal-gżira, dilek il-labyrinth, underground, li mela da ġan stab darba. It-tieni darba ġajna f'qajna tajna post ieħor, minn flok għadna iktar attenti biex noqogħdu attenti biex ma nefqgħux da, erġajna f'qajna biċ-ċoħra. Meta dan qed ngħidlek toxa, jiena nintilef, ġili per eżempju tal-familja qabel nkun sejjer nesplora ngħidulhom sa sejja nofs oħra satej, suppost niġi, ħalli jekk ma jinqala xi ħaġa nkun ngħidulhom il-location, imma ġili bleżat noħroġ jgħidu l-biżem kont ċempel għax kemm domt. Tintilef minn tant ikun hemm u tqisek tmur lura. Ġili tħoss periklu. Mela jkun hemm perikli. U importanti li ma tmux tesplora waħdek kemm jista' jkun. U tieħu gauge għax mill-esperjenza jiena mill-ftit training li għandi xogħol ukoll. Confined space gas detector jidulu. Jeżistu gases, illi inti ma xommomx, imma jħallu kemm tal-post. Kenna case in point, kas ċirkewa minn għalija, daħlu jsawu xi dranaġġi, daħal wieħed ma ħareġ, daħal ieħor ma ħareġ, mbagħad it-telet wieħed. Ġifieri dawn hemm gases. Illi inti allura grazzi għal dan il-gauge da jiswa xi 1000 euro, ta' ġifieri mhux 2 cents. Jiddetekti għalek jgħidlek isma' għandek il-problemi oħra. Kif tiffinanzjahom dawn l-affarijiet inti? Jiena bħalissa għamilt agreement mal-Konsil ta' Żurriet nista' ngħidlu minn hawn, ġifieri grazzi li daw investew huma nfushom u meta nkun ħanagħmel xi biċċa xogħol għall-kunsill ieħor, daw investew fih, jirranġaw huma bejn il-kunsilli u jselfuhom tipo, tifhem? Ġifieri jaraw kif is-sistema bejniethom ma nafx x'sistema jużaw, imma jiena mingħajr gauge ma ninżilx. Għax nista' ninżel u ma nitlax. Ġifieri il-gauge fil-verità huwa tal-Kunsill tal-Żurriet. Jien għandi wieħed mhux daqshekk professional, ġifieri jekk hawn xi ħadd xi sponsor jista' jisponsorja li gauge. Ejja tagħmlu l-maintenance. Mela, itfawlu l-link għaw taħt, fej ħanġibulu dal-gauge il-darraġ. Nsammuħ ġon fil-kas. Ebatu li WhatsApp u ejja ħanamlu bieċa xogħol tajba. Importanti li kollok dawla plus apparat ieħor, safety helmet, dwal, 3 tipi ta' dwal, 3 sources, fl-aħħar mill-aħħar dejjem nibbażen ir-raba wieħed ikun il-mobile. Għax illum il-ġurnata, nemma qed tiddaħħal torċ bozza, qed tifhem? Kemm jista' jkun tkun aware ta' fej, għax tant hemm ġili tant ikunu komplessi il-labirinti li tittoqgħod intu diħel tieħu landmark biex meta tkun ħireġ tfittxa. Ġili jkun hemm minnhom imlien bl-ilma, wirdien, ġifieri wirdien nara fit-triq, iddejjaqni naqaġun. Imma nkun hemm misfel ma nafx jew ma nagħtix każ jew whatever. Tittoqgħod attent imma li tkun aware ta' Isma' rrid nistaqsik fuq dik il-lista tal-Ombudsman. Bat li l-lista twila ta' ħafna siti differenti. Illi kollha battom għand l-Ombudsman. Għalfej battom għand l-Ombudsman? Mela, jiena nibda bil-proċedura bil-kelma tajba sewwa. Nibda nebat email, mbagħad ma jarawix, nerġa' nebat reminder, ma jarawix xahar ieħor, gentle reminder, ma jarawix 6 xhur, gentle reminder, u mbagħad tibda fejn ħadd mur iktar. Tifhem? U ddeċidejt illi nagħmel compilation ta' dawn l-emails kollha li ma kellix reply fuqhom u immur għand l-Ombudsman. Għax qalu l-Ombudsman forsi jisemak. Samani fil-bidu u kelli meeting mal-OPM mbagħad fuq xi siti u bdejna naħdmu fuq xi siti wkoll, daqqa nagħmlu fans, daqqa jibdew jiċċekkjaw fejn weħel dak il-proċess wara li kellna l-meeting u mexa l-proċess, case in point minnhom ġifieri ta' Fort Binġemma ta' fortifikazzjoni, Fort Benajsa, daw ħafna nies jgħidulek isma' qed tirfes il-kallijiet oqgħod attent. Riskju ġan. X'kallijiet tkun qed tilfes imma? Ifimni, daw meta jkunu squatted daw il-postijiet, ikunu ħbib tal-ħbib u forsi għattili naqmena u għattili naqmenem u minn ikun għabdaw ħafna. Ġifiri, huwa riskju. Għad saret perikoluża l-affari għalik? Asna f'saqbat nejlek għakku xie għajew le. Perikoluża deadly le, sissa, imma messaġġi joffendu l il-familja, joffenduk personali, u jipprovaw jintimidaw kisseb ħafna ġifieri. X'tagħmel bihom dawk il-messaġġi? Jiena s'issa sakemm m'għadhomx taħt teddit, sakemm ma nħossux taħt teddit qed inżommhom għalija, nistgħu għadwari jafu forsi ftit bihom, però għadna qatt ma nagħmel rapport ta' teddida, qed tifhem? Għax nemmen li hemm ħafna xogħol tal-pulizija, però jekk tgħid li tħossok komdu 100%, le. Imma jekk ma jagħmilhom xi ħadd dal-affarijiet ħanibqgħu all right u hemmhekk titkellimx u hemmhekk. Malfejn. Għax forsi jien naf. Għax jien ma nafx.
Għax jekk ma nagħmluhomx aħna dil-ġenerazzjoni, issa forsi ma nagħmluhomx jien, forsi tagħmluhom inti. Imma jekk ma nagħmluhomx aħna ħajibqgħu hemmhekk squatted, hemmhekk ħabib ta' dak il-Prim Ministru, hemmhekk ħabib ta' dak il-Ministru, hemmhekk tinbidel leġislatura u xorta jibqgħu hemm, jiġifieri daw għandhom ħbib hemm, ħbib hawn, qed tifhem. Nirringrazzja l-Alla u bunur ngħid personali, ġifieri m'għandix xi pensijiet żejda jew xi ġieħ ir-Repubblika, però ftit mis-sit illum il-ġurnata qed ngħidu li huma evakwati, kont involut fihom jiena. Qed tifhem? L-ewwel sa sejt. Ħankomplu fuq tal-Ombudsman. Sewwa, għandek raġun. Mela, tlaqna lura għall-Ombudsman. Mela, inti l-daba għatlu. Fil-bidu beda jarak. L-uffiċċju tiegħu, mhux personali, ma l-uffiċċju tiegħu. U bdejna naħdmu fuq xi dak. Kien hemm każ minnhom illi il-Ministru Owen Bonnici dispjaċini qed insemmiħaw, però m'għandi xejn kontrih personali u jiena qatt ma nattakka lilu personali imma is-siġġu li okkupa. Sewwa, u dan kien hemm parliamentary question minnaħa tal-PN fuq ċisterna partikolari, ċisterna della kwarantena. Issa ngħaddilkom din hija ġibjun ta' żmien il-Kavallieri illi daqqiet il-belt u kien jintuża parking bil-karozzi għaddej minn fuqu. 2021, December 2021, il-professur Ruben Paul Borch innota li kien hemm toqba u ġietu l-kurzita li jista' jkun hemm xi ħaġa fiha. Isma' di ċisterna vera sabiħa, nistgħu nsibu ritratti tagħhom. Yes, kollhom kien anke fuq YouTube hemm. Mela, fittex naqgħu. Ċisterna della kwarantena ħalli nagħmlu kattu full screen fuq din ċisterna. Mela din hija ta' żmien il-Kavallieri, hemm isu ġiġġibjuni jinfdu f'wieħed, sewwa, u dan jesagla l-kbar ta' ilma. Illum il-ġurnata mirdum bil-terapin tat-tieni gwerra dinjija. Da mhux li jinfet lej San Ġwan, no? Le, m'għandux jaqsam. Dan qiegħed kif tinżel mill-Excelsior id-dur għall-belt San Ġwan għall-katedrali qed ngħidlek. Le, m'għandux jaqsam hemmhekk. Tinżel mill-Furjani kif qed ngħidlek id-dur u kienet parking qabel tidħol għal garage on the left. Mela, il-history tiegħu dana insert tal-kuġin tiegħi dan il-professur Ruben Paul Borch. Kif smajna di morna dan huwa niżilna kamera żgħira jiena u Stephen Mallija morna darba fil-għodu kmieni kienet kesħa. U fi żmien il-Covid kif qed taraw konna għadna bil-maskli u sabaħ dala. U kellna l-ewwel footage u l-ewwel ritratti ta' dan il-ġibjun. Dan minn toqba minn pit jew metru b'metru ġiet 6 metri b'6 metri, jiġifieri beda jkompli kollassa. U għamilna pressure mill-ewwel mal-awtoritajiet biex jagħlqu l-aċċess għal din il-parking area. U anke qed tkun periklu għan-nies li inti jaf tkun qed ħadd parkem jisfronda bik u ma jsibukx. Tagħmel xi sija satej sakemm jiġi xi ħadd jiġbor il-karozza. U tu għall-wirt kulturali nnifsu għax dajjek fqajtu ara kemm ħadd damage. Mela aħna bdejna bil-proċess, niġru mara l-awtoritajiet, sena wara l-oħra, xhur, 6 xhur, sena, u ġara dal-każ li kien hemm dil-parliamentary question, ħalli niġu għall-każ, u il-Ministru għalinna illi beda x-xogħol ta' tindif. Issa jekk il-Ministru jaħseb jew xi Ministru jaħseb illi jista' jitmejjel b'kulħadd u jagħmilna l-bżiq fuq nieħerna tiegħi kbir biżejjed illi jrid jagħmel besqa kbira mhux ħażin sewwa. Jiena mur niċċekkja kull 15 kull xahar imur nagħmel update ta' ħafna mis-siti, speċjalment din li għalinna li qed isir ix-xogħol taħt guidance tal-SCH, tal-monitor tal-SCH u mhux vera. Ġifieri dan għaddew ġimgħa mbagħad xahar ta' kien f'Marzu. Ġifieri għandi. Ġifieri gidba fil-Parlament qed ngħidu. Ikun hemm ħafna ta' għax jiena. Ħafna fil magħha di l-waħda. Imma jappruvaw jagħtu, però jiena ma noħux answer for an answer, just immur niċċekkja. U jekk għalina li beda it-tindif u jiena mmur ġimgħa wara 15 u nara visibli li mhux qed isir. Skużani ħajkolli ngidbek Ministru. Tifhem? Issa jaf jagħmel li libel, jien għandi l-provi. Għalinna f'Marzu di għalinna ix-xogħol beda fawissu. Verament, beda fawissu u kim beda, to be fair, kim beda waqaf ix-xogħol u f'Marzu għalina li qed isir, però ma kienx qed isir ix-xogħol, sewwa. U jiena fawissu mort biex nerġa' niddokumenta illi beda x-xogħol għax jiena fejn hu ħażin nikkritika, fejn hu tajjeb infaħħar. Għax ripple effect nemmen illi ripple effect ta' pożittività. Jiġifieri jekk ngħid wara, hawnhekk qed isir, mela forsi dak li kun jgħid ara, dan qed ifaħħarna, mela ħanibdew x'imkien ieħor ħalli nidru ħelwin, nidru tajbin, namlu li suppost qed nagħmlu u nibdew post ieħor. U sibt mill-ewwel l-intoppi meta mort nifilmja li qed isir ix-xogħol. Kien hemm il-kontrattur qal li jara ma ġibniex ġej tagħmelha. Qedlu għandek raġun, qedlu mhux ħanġibek tibżax. Qedlu mela ersaqna għamal ġem ħalli nġib ritratt u video u nattella biċċa live li qed isir ix-xogħol. Għax ħanġiblek il-pulizija, għax ħanċempel il ta' fuqi, qedlu ċempillhom. Qedlu jien għandi nofsija żguraw. Qedlu għandi l-permess ta' drone biex inġib u ta' ġifier kollox bil-permess. Qedlu nofsija oħra żguraw ħassibuni. Għax ħanġiblu qedlu ġibhom il-pulizija, qedlu ħanistennihom hawn. Tista' tant ħanġbed bid-drone għax kien ħajskadi lil ħin. U ġew tal-lens,
Konradu, ovvjament jafu minn jiena ġdaw xebaw jisamaw bija, għalla-vorja ma jirrispondunix, pero jasallom u nemmen li hemm nies apposta jiċċekjaw il-post li ntella jien. Għax Alla jbirek kollox jasal fl-aħħar mill-aħħar. Għalli, ejwa, għetlu jiena ġejt niffilmja, għetlu bħalma ta' ngerger bħalma taf, għalli x-xogħol ħajkompli. Għetlu żgur ħajkompli, għetlu ġbajt nisma' li jibda ximkien tgħidu li ħajkompli u mhux ħajkompli żgur, ħajkompli żgur. Għettilhom mela il-followers għettilhom mela ħajkompli. U ma ġewx il-pulizija, insomma tlu tista' ġibhom tal-pulizija. U tlaqta x'mod post ieħor u mort niċċekkja wara ftit ġranet u ġajna waqafna. Ejwa mela kif qal ħajkompli. U jiena irrekordjajtu dak inħar għax jiena biex ikolli l-fatti għax daw tittimxi bil-fatti magħhom ġan tant m'għandix nemmen li jekk nibgħat email, ovvjament għandek il-kopja, jekk nagħmel rapport irid in-numru tar-rapport jekk jista' jkun print out u jibgħatu li email. Ħalli kolli biex il-profi dak il-kun jgħidli jien mhux vera ma tlekx li ħajkompli. Allora jekk kolli il-video, skużani, imma meri li l-kan nifsek tifhem. Tittib u daw ħafna enerġija minn ħajti għax jiena imis ninqgħod fuq is-sofan relax bħalma jgħid ħadd ieħor. Ġifieri. Għalfejn id-daqshekk kommess? Għax qed isir id-differenza ġan. Qed naraw illi ħafna mis-siti għandi l-istoħra batlek l-istoħra. Sissa salvajna jew konna influenti biex nsalvaw xi 15-il sit differenti. Ġifieri u daw ivarjaw minn ħanara fejn l-lista. Suċċessi hawnhekk ma dita suċċessi qiegħda. Mela, kemm naqralhom naqan nies u nilbes in-nuċċali sewwax, ma narax Karlina ma naru. Mela, suċċessi, għalkemm m'għandi ebda PhD degree jew itra qabel ismi u bla ħlas fiċ-ċokon tat-timu tiegħi irnexxinna nsalvaw. Ċisterna jew ġibjun ġewwa Pembroke. Generator ex Fort Campbell ġewwa Kamuna. Għax aħna Malta, u dex Kamuna, ġifieri kemm se jkun. L-arċipelgu kollu. Ma tiddiskriminawx. Eżatt, li m'hemmx. Shelter kien dal-ex scrapyard li semmejna l-imsida li ħadna l-studenti fih, sawa? Ftaħni ukoll l-studenti. Żewġ shelters fil-Mosta li kien hemm cables tal-internet u dranaġġ. Artefatt relatat mal-Victoria Lines li di kellha xi 120 sena. Dik kien hemm ġabla mitluqa u kellha engraving fuqha ta' xi reġiment tal-1903, sawa? Tagħmel sens dil-ġebla fej kienet, però jekk kienet maqsuma u vandalizzata, aħna bdejna nibżaw illi ħadd insteraq jew tkompli tiġi vandalizzata. Mela għamilna pressure mal-SCH, inġabret, suppost għandha tiġi restaurata, s'issat m'għandix indikazzjoni ta' x'sar minnha dil-ġebla, ġifieri inġabret żgur xi mort nerġa' niċċekkja bħal metlek. U jiena nissuġġerixxi li jew titpoġġa f'xi mużew viċin il-Victoria Lines, il-Mosta, biex tkun kemm jista' jkun viċin imma safe. Sawa? Fort Benajsa bil-Żabuġa, Fort Binġemma, żewġ shelters ġew wara ġdid, wieħed se jinfetaħ ħannis dal-waqt ukoll, ċisterna della kwarantena, dan il-ġibjun li qed nitkellmu fuqu, u dan adjacent miegħu meta morna nesploraw aħna, għax l-ewwel semmejtlek kien beda x-xogħol, ma nafx ma jgħidniex, kien beda x-xogħol waqaf. U aħna dnala waqaf ix-xogħol. Morna nesploraw bil-lejl u sibna li huma natfu l-ewwel ftit inkixfet tanil ieħor. U għadna tat-tanil aħna xi tqaddi saw dat-tanil. Għamilt naqa research u nsaqsi l-ammulaw u skoprejna għalli jista' jkun. Fi żmien l-antik, fin-1943 jekk ma jissejjeż bel taf li id-dati. Id-dati mhux l-ikbar bib li għandek. Imma bir-research li għamilna fin-1943 kien hemm xi proġett li ħajtħafra 5 mini mill-Porta Marsamxett il-ġewwa ġol-Belt biex jistkennu t-tunnels biex jagħmlu l-maintenance mhux tunnels, it-torpedoes, il-submarines, biex jagħmlu l-maintenance tas-submarines. Bdiet il-gwerra ovvjament u sabu li. Fejda? Jekk tħares minn Manuel Island tħares lejn il-Belt, tara toqba minnhom għadha tidher ftit. U bdew jitħaffru 3 żgur hemm ishom 3 arkati. Ħadd ma jaf kemm tħaffru l-ġewwa laħqu. Waqaf il-proġett għax qalu li bl-ispiża li ħajamlu għalihom daw aħjar jibnu submarin ġdid milli jkomplu. Imma aħna qed nissuspettaw li bil-forma tat-tunnel li hemm, it-tip ta' kif kienu jifqgħu il-blat. Il-qisien li bat iċċekkjajt ma' barra minn Malta li jista' jkun illi biex idaħlu. Dawet ngħidu. Le, daw tal-Kalkara. Jekk issib submarin, jekk tidħol YouTube, issib submarin xi ħaġa. U ġifieri jista' jkun uniku da Malta, tifhem? Aħna qed nissuġġerixxu li da jitnaddaf mal-ġibjun u jagħmluh attrazzjoni turistika. Jekk inti għandek tur tal-belt tat-turisti, tgħaddihom minn hawn, jinżlu jaraw il-ġibjun, jekk ma jkunx minn bl-ilma iktar aħjar ġifieri, u dan parti mill-istorja tas-submarins ta' Malta li ma tantx għandna. Parti mill-istorja navali ta' Malta, Malta dit ħafna dik il-funzjoni, kapitlu importanti. Mela ħankomplu daw il-żewġ ċisterna, shelter ġewwa ħolqor mis-San Bastian, eżatt max-xifer tal-Tsuntir, bajjar Battery ġewwa Marsal Forn, it-torri tajntu fiha għamilna aktar pressure biex
jibda jiġi restaurat, it-torri dak ma tkun tixxemmex hemm tara torri ħajqa ma jaqax. Dak qed jirrestawrah. St. Clement Retrenchment jiena kont imur il-Verdala skola, John. U kont nara di sabiħa, kont nara traktat tiġiġ diħel l-iskola ġol ground sana. Kont ngħid traktat tiġiġ x'għandu x'jaqsam mal-iskola tagħna. U dejjem question mark kbira. Sewwa, illum il-ġurnata tħalt nesplora u kien hemm kumpless ħieħ ifaqsu l-flieles u jkabru t-tiġiġ, għalhekk kien jidħol dal-vant tat-tiġiġ. Sewwa, u apparentament daw fi żmien meta serna ħielsa sewwa telqu l-Ingliżi, fi żmien Mintoff forsi dak li żmien kellu l-intenzjoni tajba, kien jaqbad daw il-fortifikazzjonijiet u flok spazju moħli għal dak iż-żmien. Kien itieħ pereżempju b'kirja biex irabbu l-baqar, biex irabbu t-tiġiġ, biex irabbu l-ħnieżer. Anka fabbriki ġiri. U fabbriki tal-konkos kien waħda minnhom il-ġurnata spiċċat. Imma dak iż-żmien forsi kellu dik l-intenzjoni, illum il-ġurnata ma għaddix tagħmel sens dik l-intenzjoni u rridu nirkuprawhom kollha lura. Mela tħalt nesplora jien, għajjimt l-awareness fuq social media. Għattet il-mikrofon qegħdu ħal niskuża ruħi. Għamilt l-awareness fuq social media u wara xhur u snin bdejna natfuh. Sewwa, ħadd l-onorevoli Glenn Bedingfield miegħi u qalli verek ma' spazjaw. Ġifieri tajt sens għal dak il-question mark li kelli meta kont żgħir. U grazzi għal ħidma tagħhom ukoll u l-Cottonera Foundation u l-Cleansing Malta beda t-tendif. Sewwa, ma nafx il-għara reġgħu qabda t-tendif. U ħarġu viżibilju, ġifieri materjal minn hemm ġew ta' skips kbar. Għamlu naqra pompa fuq it-television li bdejna natfu. Mort niċċekkja jien 4 xhur ilu, mort niċċekkja ġimgħa ilu, wieqaf ix-xogħol. Wieqaf għala xogħol. X'jiġri x'jiġri għalfejn ikun hemm speċjali l-impetus fil-bidu u mbagħad jekk forsi staqsihom il-Ministerju tal-Gvern jew il-Gvern ma nafx. Forsi jirrispondu kien. Ma ġieli staqsejthom nimmaġnanti. Imma ma jweġbuk xu. Ma jweġbuk Ma jweġbuk xu. Jew forsi jġibu skuża jien naf, forsi m'hemmx safety biżejjed jew forsi imma l-biċċa kbira ma jweġbux. Ma huma vera għandhom interess li jiftħu dialogu miegħek. Għax inti vera tagħmel in-nies aware ta' dak li qed tagħmel. Isma' Ġan, mela ħankun sinċir. Jiena fil-bidu meta tkellimt mal-Ombudsman fil-bidu kien hemm interess u interess sinċir, sewwa. Meta ndunaw semmejtlek dik il-biċċa tal-Ministru illi gideb u jiena giddibtu u għedtilhom l-OPM li mhux veru. Jgħidulek da ħajqgħod igiddib nassa, saħħa qed naħdmu miegħu. Bdew jaqtaw lura, tub u waqaf il-komunikat kollu. Għax jiena nesponi il-verità. Huma ma nafx, naħseb inti jekk kollok it-tim tiegħek u xi ħadd jagħmel xi ħaġa ħażina, tiddejjaq tikxfu jew kellha inti fl-interess tiegħek kontatt. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Il-gidba hija intollerabbli. Jiena nista' nittollera xaħat li taqbiżlu, nista' nittollera xaħat li ma jiddeliverjax, nista' nittollera xaħat li baqarijiet, imma jekk imbagħad ngħidlek isma' dak għalfejn ma ddeliverjajx u jikdibli, mela fuq da ma nistax nistrieħ jien qatt. Ġifieri nista' jkun qiegħed ġo kamra ma dal-bniedem. Suppost qed nagħmlu biċċa xogħol flimkien u ħammur nkellmu xi ħadd ieħor. Daqqa li nofs verità. Flok Armani żarmani. Eżattu. Le, mbagħad periklu, mbagħad aħna l-biznis tagħna biex jiena għandi naqra wkoll kif tajt l-istess dispożizzjoni mal-bqija tal-komunità politika, irid noqgħod attent. Ma jistax ikun illi il-gidba jiena nsejba l-iktar ħaġa illi ma tistax tittollera li jsir. Ġifieri kieku jien il-Prim Ministru u naf illi xaħat li jirrappreżentani, mela mhux hekk ħareġ hemm barra u gideb, waqqani għannejk, ma noħdix ma' min qalli isma' ta' gideb ta'. Noħodha ma' min waqqani għannejk. Biex hija għalija super ċara. Iġveri, għalija mhux skuża. Għalija mhux skuża. Insomma, interrompejtek, skużani. Ma importax. Mela, ġifieri kien hemm will tajba minnaħa tagħhom ukoll u bdejna nagħmlu xi fences u bdejna u l-proċeduri ta' pereżempju ta' Fort Binġamma u Fort Benajsa nemmen li ġew spediti bis-saħħa tal-input ftit tiegħi. Jiġifieri, però once li teqfilhom u turihom li qed jikdbu u bil-provi għax dawn ma jistax kieku naħseb għamilli libel jiena l-Ministru, sewwa. U mbagħad jibdew jgħidulek mela dana ħajkxifna, tifhem? Allura jibdew jippruvaw ma jirrispondux ikomplu, jekk bdew jaħdmu xi ħaġa fuq miegħek tieqaf dil ħaġa. Bħal fucking tfalu. Issa jiena
jiddispjaċini, jiena ġob għandi, ġifieri jiena minn nittallab l-ebda ġob mill-ebda ministru mill-ebda gvern. Però kommess li ħanibqa' għaddej għax naf li għandi raġun u naf li qed isir id-differenza. Proset. Ħanara l-aħħar lista. Konet nagħmlu l-lista ta' kisbiet. Il-fgura Bormla Tunnel, pereżempju dan kien hemm meta kont immur Verdala jien konna dejjem ngħaddu minn taħt tunnel. U illum il-ġurnata għaddejt darba minnhom u batu l-nies ukoll. U għed kif mawx biċċa bankina u l-karozzi għaddu ma' minn gbejk. Qed tifhem? U hemm toqba oħra fis-sur li di kienet oriġinarjament tintuża biex jgħaddu minna qabel saret it-tunnel għall-karozzi. Illum il-ġurnata di qiegħda fidej tal-fgura tal-festi, insellmilhom minnaw u m'għandi l-ebda xejn kontra l-festi għax jinħobbhom ukoll, però din biex ma noħdulhomx lura minn idej tal-festi, spiċċajna għamilna bankina taħt it-tunnel. Sewwa, xorta għadha perkoluża għax il-karozzi għadhom għaddejjin. Ġifieri saru barriers bej korsija oħra, ġiet kreata din il-bankina li għal iktar sejf għan-nies milli għaddu bla bankina u jien qed nibqa' nisħaq li għandu jsir barrier minn daw tal-ħadid crash barrier plus għax imbagħad in-nies tant jinteressaw ruħhom ġan li l-affarijiet li ma nkunx forsi ħsibthom jien jibdew jgħidhomlu. Pereżempju jgħidu kif m'hemmx tabella ta' kemm irridu jkunu għoljin il-vetturi u wisajn biex jgħaddu. Għax issa jekk it-traffic ix-shift janaqa sideways jista' jkun li vettura li qabel kienet tgħaddi, illum ġata kif tgħaddi taħt il-kaxxa tal-van u dawrirt kulturali l-Cotton Airlines, tifhem? U jibdew jgħidulek isma' flok bozza waħda jekk tinqata'. Mhux aħjar ikun hemm tnej għax jekk tinqata' waħda tiġi periklu, hemm wire loose. U bat tibda tidħol f'dar ħafna ministerji, ħafna kuntatti, emails u da kollox mill-ħin personali tiegħi. Da kollox volontarjat. Ara ħanajtek samnallem nies bħalek men illi qed jieħdu l-interess. Samnalla tissib ħafna nies illi jieħdu interess. Jiena nħoss illi bit-taxxi kollha li nħallsu u bl-investiment kollu li għamilna suppost fil-pajjiż dawn l-affarijiet. Nerġa' ngħid, grat li qed tagħmelhom imma nħoss illi għandu jkun hemm sistema, għandu jkun hemm mod illi tissalvagwardja li l-affarijiet li jisiru sew. Kaj sejħor zaħir ġan, ħansemmilek di. Gun post ġewwa Marsa Skala. Din hemm triq, side street. U kif tiġi f'nofsa, eżek tiddur naqa' magħha di. Hemm gun post tal-privat di. U kienet avviċinatni follower waħda, Wendy, nista' nsellmilha minnaw, u qalt li isma' qalt li jara forsi titkellimx fuqha, qalt li forsi jiċċaqalqu fuqha għax il nirrapport tal-kunsill emmulaw. Din hija gun post tal-privat, kienet qabel farmhouse, daw l-intervent li kellna sena ilu, melli xi sena u xahar ilu, ma nafx correct me if I'm wrong. Konna iktar naħseb u konna milna l-appell, kellna meeting għax di sabiħa, kellna meeting mal-Kunsill ta' Bormla, Batalija, fuq din u fuq ir-Rahama Batri. Fakkarni għax irridu ngħidu 4 kelmiet fuq ir-Rahama Batri. U aċċetta li kolli meeting il-konsillier temmek, il-sindku, Mario sejt kuljum, whatever. U bġiex membri oħra tal-Kunsill u tkellimna fuq daw il-ġissiti. Din għalli li ċekja u kienet tal-gvern u mux tal-gvern u mux ċer ta' kux tal-gvern u di fil-veritajja tal-privat. U għalli li tal-gvern u ħajajnuhom biex forsi jirrestawrawa meta fil-verità di tal-privat. Ġifieri da jekk prova jitmejjel bija, Sur Mario ngħidlek minn hawn, grazzi tal-gidba imma mhux ħadd itmejlu bija. Sewwa. Issa llum il-ġurnata rġajna morna nagħmlu iktar awareness. Xi ġimgħa wara li tellajna l-video ieħor kien hemm komunikat, il-Ministru kkuntattja lil-persuna u informa illi ħajsir scaffolding u ħatibda ssir il-manutenzjoni ta' dil-binja suppost. Ġifieri din bis-saħħa tal-pressure tagħna u tan-nies li jixxerjaw għax jekk intella video u ma jixxerja ħadd ma jimxix dal-video, tifhem? Ġifieri n-nies importanti. Il-messaġġ tiegħek għan-nies illi id-dis ma jifmux kemm huma fil-verità b'saħħithom, aħna mingħajrhom ma naslux. Il-messaġġ tiegħek il-dawn nies? Il-messaġġ tiegħi jekk forsi tafsu like u forsi l-iktar importanti mhux għal-like jiena ma naqlax flus la mit-TikTok la mill-YouTube, bin YouTube meta kont intella ħafna kelli forsi ftit income żgħir l ġurnata qed niffoka ħafna fuq TikTok għax qed nasal għand in-nies. Mhux qed nitħallas, però qed nasal għand in-nies. Ġifieri jiena importanti li jasal il-messaġġ u li jsir importanti li tafsu repost fuq TikTok jew nkellek fuq Facebook tafsu share. Ħalli għax jekk jiena il-messaġġ tiegħi rajtuh intom biss rawh 16,000. Jekk kull wieħed minn daw 16,000 ix-xerjaħ għandu żgur 1000 follower, jiġifieri ara kemm kibret. Ripple effect tal-messaġġ, tifhem? Ġifieri dak il-messaġġ. Isma' middaw dik il-lista impressjonanti li għadek kif rajt li ta' titjib. L-mistoqsija tiegħi f'kemm żmien irnexxielek. Finqas minn 3 snin. Sentej, nagħmluhom sentej. Mela toħlok xebaħin di bil-fors. Ħafna. U hemm ħafna ġifieri li huma on the process tal-li qed niġġieldu ħafna fuqhom, imma ma nistax inniżilhom mill-lista li
ħadnihom action għax sar xi ħaġa drastika, tifhem? U minn dawk il-kisbiet kollha li malik kienet l-ikbar rebħa. Ford Benajsa naħseb. Għax għandi viżjoni wkoll ta' kif tista' ssir di Ford Benajsa, tifhem? Ford Benajsa, Ford Benġemma, l-iktar li kienu diffiċli, l-iktar li huma rewarding fil- Mela, ħaniġu pawza żgħira għax xrobt ħafna ilma. U bat wara ta' li għalfej, speċa il-missjoni tiegħek wara jew il-viżjoni tiegħek ta' Ford Benajsa x'inhibru. Umbat minn hemmhekk, insomma għandi ħafna mistoqsijiet oħra x'insaqsi. Ejja minniem. Għara tlaqna, break żgħir. Mela, grazzi tal-li t-segwuħ dan il-podcast, nittama li jintom tiħdu gost t-segwu daqs kemm jgħet nħosni onorat u privileġġat li jgħet niġi informat minn persona ta' kalibru ta' CNG, ta' Konrad. Qabel ma nkompli nixtieq nirringrazzja bħal dejjem l-sponsors li benajrom xej the light would not stay on, kif jgħidu. Dan huma l-Alberta, l-Maple, nirringrazzja l-Garmin, Wellbees.mt, il-Derek Meats, il-bibtaqa tal-Business Labs, kif ukoll il-Grotto Tavern, patreon.com/John Mali jekk tixtiequ tkomplu tuna sosten, jekk taħsbu li dan il-proġett huwa tajjeb huwa validu tixtiequ tgħinuna tistgħu tissieħbu magħna hemmhekk patreon.com/John Mali. Ħankomplu issa jiena u Konrad. Mela, irritornajna, tixtieq nissottolinja kemm nħu gost bro li dil-platform nista' nofri għal xatt trasparenti, onest u patriot. Vera kontentek. Illum hekk jagħmel dan il-proġett tal-podcast ħafna iktar speċjali għalija. Grazzi tal-ispazju ġan. Mela, isma' fuq Benajsa, il-viżjoni ta' CNG x'inhi? Mela, il-viżjoni ta' CNG, mela din kienet squatted biex nagħtu naqa' history fuqha. Din kien hemm 3 kontratti differenti. Ġifieri pereżempju wieħed beda fis-78, wieħed fl-81, wieħed fl-86. Ma mhux dawk id-dati, ġifieri 3 dati oħra differenti. U kienu għal biex irabbu l-annimali. Prattikament sewwa. Illum il-ġurnata spiċċaw pereżempju lis minnhom tinqasam biex imur jagħmel jikkaċċja dak għal kaċċaw tipo trapping u kaċċaw nsib. U il-kontratti għalqu. Sawa, ġifiri minn kien jgħati uqot emmek, għatem xi issue legali ma xi persuna waħda. Aħna qed nissuġġerixxu illi din issir camping area biċċa minnejna ma jidux kollha. Imma dawk kollha jħobbu jmorru trekking u camping bħali. In-naħa tan-nord għandna l-aħrax u sabaħu dalam. U in-naħa tas-sawt ma kien fejn tmur u hemm ukoll għajntu fiha tu bifer tal-scouts. Imma n-naħa tas-sawt jekk aħna rridu morru camping titmur bil-forsi n-nord, tifhem? Ġifieri dan ikun sit ideali illi jitkaċċew l-squatters kif issa sar imma hemm wieħed jiġifieri għadu hemm u tinbidel din kull ma jkollok aħna kull ma tinsaqsu. Ikun hemm area fejn dak li jkun jista' jew jieħu l-kamp tiegħu u di tal-laċċa ma' proġett li ħansemmilek il-qudiem. Li wieħed jieħu jew il-kamp tiegħu jista' jippiċċja kamp. Tikri area inti u tkun responsabbli għaliha ma mhux tmur tella kamp u titlaq il-barra u sabaħ tagħdalha. Sabaħ dara. Ikun hemm pereżempju warden jew whatever li hu jiġi ċekkja qabel titla' inti tmur hemmhekk, ejna nibdew nbidu. Tikri pereżempju 10 meters b'10 meters u tħallas €50 deposit. Ħanejdlek il-għala daw il-€50 deposit. Biex inti qabel titla' jiġi warden. Jgħidlek ara ħallejt kissir dik is-siġra qattajtek mela dawk il-€50 insihom sieħbi. Dawka biex nagħmlu maintenance taħsara li għamilt. U bekk in-nies meta tmissilhom il-but jieħdu iktar ħsieb is-sajt fejn ħajkunu. Għax il-bqija iħallu żibel, ikissru s-siġar, qed tifhem, ikissru toilet. U jkun hemm toilets fejn inti dak li jkun jinnaf ħafna tfajliet jew nisa jew anke rġiel, mela ma ninħassix 3 ijiem ma neġix. Ġifieri da jkun hemm x'imkien fejn tieħu shower bħalma hawn postijiet oħra u kafeterja żgħira forsi jekk nagħmluh biċċa open space għat-tfal. Dak li jkun qed jara tfal jilagħbu. Il-ġenituri għandhom fejn jieħdu kafe, imma mhux ristorant, ġifieri mhux tiftħu da xi 5-star hotel jew xi Michelin star hotel, restaurant whatever. Imma niftħuh open spaces għan-nies. Tajna wkoll idejat kif jistgħu jkunu, ġifieri llum tru AI. Jiena għandi ħabib tiegħi Matthew kif ngħidlu jagħmel xi ħaġa pub mill-ewwel. Jiena għadna ma tatx fiha tal-AI ħafna. Ma nafx kif m'hemmx nies, hawn tant nies qabbli mal-gvern. Dawn l-idejat ma jidħluhomx imkien, hemm għalfejn nkunu aħna mill-ħin volontarju tagħna. Nerġa' ngħidlek li nagħtu dawn l-idejat kif għandhom ikunu mal-gvern nemmen li hemm nies viżibbli u nies jaħdmu. Hemm oħrajn li prattikament ma jridu jagħmlu xejn. Imma hemm għalfejn nkunu waħda li noħorġu b'daw suġġerimenti, m'hemmx nies li jistgħu jissuġġeruhom dawn l-affarijiet. Ġifieri din Ford Benajsa
kien sar pressure u ħafna pompa li daħlu tal-animal welfare, ġifieri forsi vera sar xi xogħol u qalulna li kaċċew il-kulħadd. Nista' nistaqsi għalfejn taħseb li ikollok tkun inti Ikolli nkun jiena biex toħroġ b'dawn il-pjanijiet? ma nafx jiena forsi għax dwer għax forsi kreattiv ma nafx. Minn dejjem kont jew. Kreattiv minn dejjem u dwer ukoll. Jekk minn daħħal ħaġa f'moħħi li rrid nagħmilha minn dejjem kważi sibt ways and means mhux qed ngħidlek li perfett u rnexxi li kollox, però jekk pereżempju rrid timmur Everest Base Camp forsi kienet tidher kbira morna u tellajt tim miegħi. Jekk ridna mmur Kilimanġaro morna tellajt tim ta' 5 oħra miegħi. Ġifieri responsabilità kbira apparti li tagħmel inti biss għandek in-nies miegħek u mhux li tissameti anti biss, mhux li titla' l-quċċata anti biss. L-importanti li titla' u jitla' l-kru kollu u plassek ikun fadallek nofs ix-xogħol li tinżel lura. Għax ħafna mill-accidents jisiru intu nieżel lura. Għax jew il-ġisem jgħidlek ħamilta. Ma bat fadallek ħafna perikli oħra intu nieżel, ġifieri. U minn dejjem kont li jekk rid nagħmel xi ħaġa nibqa' sakemm nagħmilha. Mela, isma' s'issa semmejna 3 proposals, Heritage Malta ERT, din il-pjanta sotterranja biex dak li jkun jaf jekk hemm xi shelters jew xi ġibjuni, u issa nitħattu wkoll fuq il-proġett tiegħek ta' Benajsa. Inti għandek xi website pereżempju x'imkien fejn kollox huwa elenkat? Le, jiena li nibgħat emails pereżempju li ntella forsi. Il-dokument Mela, kollox idea fuq oħra. TikTok. Idea number 2. Mela, tafal minn qed ngħid. Inti tafal minn qed ngħid, inti li qed tismani, hemm persuna waħda li qiegħda f'moħħi u inti taf minn inti. Naqduhom bro dawn l-affarijiet, naqduhom kollha f'sit wieħed ta' proposals tal-blieħ illi il-poplu jkun jista' jgħod jara u jixtari tara kemm tkun sabiħa din l-idea. U fl-istess ħin il-policy makers huma qed jieħu deċiżjonijiet, forsi jieħu xi idea u jara jimplementa. U għal daqstant inti, il-persuna li taf li dan il-messaġġ huwa preċiżament bulla lik, kif tisma' tal-messaġġ ibgħat li WhatsApp naqdu grupp jiena inti u Konrad u mmexxu wkoll l-idea l qudiem. Mela. Nista' ngħid kelmet fuq il- Bro, daw il-minuti kollha li hawn riservati f'dan il-podcast huma lik. Ringrazzjak, ringrazzjak. Nixtieq ngħaddi komment fuq ir-riħama battery. Dik fejn saret l-inċident fatali. Ma nistax jgħaddi għan notice dan. Da kienet waħda fortifikazzjoni di kienet inbniet minn għalija late 1798, meta fi żmien il-Franċiżi. Għax battallimt li mis-1798 sal-1800 kienu l-Franċiżi. Mbagħad mill-1800 kienu l-Ingliżi sewwa. Ġifieri di saret biex tipproteġina waqt l-iżgumbrar ta' meta ġew jattakkawna l-Franċiżi whatever. Riħama battery. Ġewwa Marsa Scala San Tomas, dawk kollha li jmorru San Tomas ħarsu on the right, jaraw biċċa binja ħataqgħu ma taqax. Faċċata tagħha n-naħa l-oħra tan-naħa l-oħra kien hemm il-maħsel battery. Meta fittix illum, għax imbagħad tibda tidħol fil-pjanti hekk, kull ma fadal minn għalija triq msemmija għalija, ġifieri minnha di ma fadal xejn. Però di mir-riħama battery fadal binja perikoluża u abbandonata. Bdejt nagħmel research fuq din, eventualment kien hemm xi grupp ta' San Tomas imdaħħal fiha li kien ħajħu ħsieba jew wera l-interess li jħu ħsieba, però fil-verità baqgħet dejjem tal-lens, tifhem? Meta kelli meeting ma' Sint Kumarju ta' Witeline, ukoll kien xettiku ta' minni responsabilità. U dan meta kelli meeting miegħu jiena inserta ġimagħtej qabel sar l-accident. Jekk mhux ġimgħatej qabel sar l-accident fatali. Mela jiena kont tellajt l-informazzjoni fuq il-medja soċjali, indikajt mela l-ewwel tellajt l-informazzjoni bil-history tagħha dawk in-naqaċajt tifhem biex naslu għand in-nies iktar. Imma jkun hemm ħafna research warahom. U diġà qajjimna l-alarm mela, minn għalija xi 3 ġimgħat qabel sar l-accident qajjimna l-alarm fl-aħħar ta' Ġunju. U erġajna morna xi ġimgħatej wara li kelli l-meeting mas-sindku, erġajt indikajt il-post eżatt fejn sar l-accident hawnhekk eżatt, indikajt li jista' jsir accident għax hemm dan iċ-ċint qed jaqa' u ċint tal-fortizza, ġifieri dan il-bitħa tal-fortizza fejn kien hemm il-kanuni, iċ-ċint tagħha s-sur żgħir tagħha kienet jiddeterjora wkoll minħabba li l-blatt ta' taħt qed jiddeterjora għax hemmhekk kien ħafna maltemp u bil-erosion. U indikajt eżatt is-sit, ġifieri fil-video indikajt bil-mobile fejn jista' jsir is-sit. U erġajt tellajt fuq il-medja soċjali. Kont ix-xogħol minn għalija kien il-weekend għandu. U fil-break ftaħt il-mobile u sibt notifika ta' TVM li ġara accident San Tomas. Għettilla ħwa ħasra.
ġar accident. U f'daqqa waħda till-laħwa. Hemmhekk hemm dik il-maħsel battery, il-riħama battery. U batu li tnejn min-nies, ara kemm jimxu l-videos, ġan, batu li tnejn min-nies, sewwa kellek raġun. Qed sewwa kellek raġun x'inhi. Dak il-ħin ma mortx hemmhekk moħħi. U mbagħad rġajt saqsejt għedhom u qalu li fuq dik il-batterija li tkellimt fuqha. Qed tgħidlix li eżatt sar l-accident hemm. Għax bdejt nara ritratt qisu fuq dik il-biċċa pont tal-Konkos, imma ma kienx għax huma fejn ġabu ritratt fuq il-pont tal-Konkos għax il-Mirabel nsellem il-familjari minn hawn ġifieri dieqa kbira. Ħaduha minn dak il-post u mbagħad ġarrewa bl-ambulanza minn fuq il-pont tal-Konkos. U sirt naf li ġara l-accident eżatt hemmhekk għax qedtilhom tafu fejn bieħed u ieħor dieqa kbira fsa ta' qalb qed tiewa ħanżira dinja għadni kif ġbit l-attenzjoni din hija każ ma ħassejtniex proud li ġara l-accident, ħassejtni indannat illi ma miltux qabel dan l-awareness għax forsi stajna ġbidna widnej il-gvern iktar, għajjimna iktar awareness u forsi jsir xi ħaġa. Kemm qabel ma sar l-accident kont? Erġajt ġbit l-attenzjoni minn għalija 5 days qabel erġajt. L-ewwel darba meta kienet? L-ewwel darba minn għalija mort fit-30 Ġun u sar l-accident fin-19 July. Ġifieri within 3 weeks, 2 weeks, 3 weeks, tifhem. Sottolinja l-urġenza ta' dil-idea tal-IRT li għandek inti. Eżatt, ġifieri daw in-nies kollha l-followers il-ftit tal daw kien vera mietu n-nies ta' ġifieri ngħidu taf xettajt. Mietet u mill-inkjesta għax imbagħad jiena bqajt qisni imma tgħid hemmhekk eżatt tgħid li u bqajna nistennew l-inkjesta li tagħmet madwar sena u xi ħaġa din l-inkjesta. Tlajt nixed, jien informajt il-ġenituri mill-ewwel li kull tip ta' għajnuna li għandhom bżonn ħajsebuni warahom għax jiena kont sfortunatament il-persuna jew fortunatament li kelli l-iktar ritratti riċenti tal-post qabel sar l-accident. Ġifieri jekk jiena mort ġimgħatej qabel kelli l-iktar post ħadd ma ħajoqgħod jieħu ritratt ta' dak il-post. Kombinazzjoni, tifhem? Allura tlajt nixed, ġifieri tlajt il-qorti, tajt il-pulizija li kellhom bżonn tajthom kollox, il-maġistrat li kellhom bżonn tajtu kollox, kienu vera kordjali, ġifieri hemm mewt fin-nofs, ġan, hemm mewt fin-nofs. Ħajja ta' persuna diżagħżugħa mimlija bl-enerġija minħab u mbagħad mill-inkjesta ħareġ. Ġifieri jiena ġibt l-inkjesta miegħi. Inti xedt fl-inkjesta maġisterjali? Ejja, tlajt nixed. Jiena tajthom kelma li ħajkollhom bżonn. ħajsebuni warahom. Dik kif l-inkjesta maġisterjali, meta tmur tixed? Mur tixed il-qorti? Ejja, l-qorti morti jiena. Jibgħatu għalik normali titla' bil-ġlekk u bl-ingravata. Imma jkun hemm mawla, ġifieri mhux ġew ma kienx hemm xi ballanies le, ma kienx hemm xi ballanies. Imma u ġew awla jsir. Ma nsejt in-number eżatt, imma konna jiena l-maġistrat xi ħaddiema milli kun hemm. Ġifieri ma għadx intell l-avukati u sabaħ dala xina. Ħanejt il-fatti kif huma, tajt il-karti printjati fuq USB li kien hemm bżonn, tifhem. Bqajna nistennew l-inkjesta, l-eżitu tagħha, l-eżitu dik ma ta' parsijek ta' parsi nifhem, ġifieri l-konklużjoni sewwa. U ħarġu żewġ affarijiet l-iktar li huma importanti. Mela għand il-ħaġa tal-ART li għattilkom jiena. Li għandu jkun hemm entità waħda, ġifieri din qiegħda fl-inkjesta hawnhekk. Jekk nistgħu naqrawha. Naqrawha ħalli n-nies ikunu jafu. Dawn huma l-konklużjoni skont il-maġistrat? Dik kien hemm 31 pages, ġifieri l-inkjesta imma dawn huma l-konklużjoni b'ġiex pages qegħdin. Daw il-maġistrat tal-inkjesta. Sewwa jirrakkomanda illi għandu jkun hemm entità waħda ċentrali sabiex tirċievi rapporti dwar bini tal-gvern jew bini privat, kif ukoll dwar swar jew irdum jew bini abbandonat li huwa ta' periklu għal pubbliku sabiex tkun tista' tittieħed azzjoni immedjata u hekk tkun aktar faċli għal pubbliku sabiex jippreżentaw rapporti urġenti dwar dwini perikolus u ilmenti li jaqa' u imminenti li jaqa'. Ġifieri ċadna kif qed ngħidu. Ġifieri hija l-istess idea. Eżatt. Ġifieri li ninħambaq jiena xhur għala hawnhekk il-maġistrat. Sewwa ħareġ ukoll għax aħna jien rid ikolli konferma illi il-ġebel li waqa' fuq il-mibkija Mirabel kien l-istess ġebel li indikajt jien, mhux erosion tal-blat naturali, da kien parti mill-ġebel tan-negliġenza li din l-istruttura ta' wirt storiku ma ħadniex ħsiebha. Mela, l-inċident seħħ dat nerġa' nikkwota ta' bil-konklużjoni. L-inċident seħħ meta waqa' xi ġebel li jifforma parti minn din il-batterija ta' riħama u laqat lil Mirabel Falzon. Jiġifieri jekk il-Prim Ministru ħanerġa' ngħid, ħanagħmel question mark ħalli ma nippuntax sabajja ma 99% smajta sewwa. Jekk qed jippruvaw penġuha illi waqa' l-blat għax l-erosion biss
tal-blat naturali ngħidlu jien u mhux tal-blat tal-fortizza sejrin żball u qed jippruvaw qarqu. Jekk joġobkom tibqgħux ċali, jekk joġobkom tibqgħux tqarqu bin-nies u minn għalikom li ħadd ma jagħti kasom dawn l-affarijiet. Sewwa? Biċċoħra mill-inkjesta ġan. Mhux ħantawwellek ħafna ta'. Bro, m'għandix fucking għaġla għalik. Minkejja li kien hemm diversi rapporti kemm il-Kunsill Lokali ta' Marsa Skala kif ukoll minn entitajiet non-governattivi u ċittadini privati dwar l-istat ta' din il-binja, dawn ir-rapporti intilfu f'burokrazija tal-awtoritajiet governattivi u ġerarkija fl-istess awtoritajiet. Jiġifieri? Hemm ħafna kif qed l-ewwel. U kif isibu l-problema tagħhom il-pulizija meta jċemplu jgħidulhom le mhux li tiċċempel jew mhux hawn. Hemm bżonn ikun hemm dan il-helpline sejjaħlu li trid, jien qed insejjaħlu Malta Heritage Emergency Response Team. Importanti ma jkunx helpline biss, imma. Importanti li jkun hemm helpline u jkun hemm team. Jkun hemm team li huwa trejnjat, team li jaf x'juni jagħmel u anke team li għandu ċertu jitkollu ċertu passjoni għal għadi l-biċċa tax-xogħol. Jiena nemmen li orrejt hemm bżonn ikun hemm nies akademiċi fiha periti li jifmu u jagħmlu, però jekk ma jkunx hemm il-passjoni kif qed tgħid inti. Għax hawn min jgħidlek hemm inti x'qed tippretendi jekk inti m'għandekx kwalifiċi. Bħal tim tal-futbol, ġan, tim tal-futbol ma jirbaħx il-coach, ma jirbux il-plejers biss. Hemm il-maser, hemm tim sħiħ. Jiġifieri dana l-Emergency Response Team tal-Heritage mhux ħajkun magħmul minn periti biss. U mela, ovvjament għandi bżonn il-periti, għandi bżonn l-avukat, għandi bżonn dawn l-affarijiet kollha nies bil-kwalifiċi, però illum il-ġurnata id-dejja tal-edukazzjoni vera evolvit. Jiġifieri jekk titkellem ma' xi pereżempju il-professur Carmel Borch insellem luminaw u bniedem li jekk hawn xi ħadd jifhem fl-edukazzjoni u Maria Brown, il-mara tiegħi, jiġifieri dawn huma nies li tant xtarru speċa l-edukazzjoni xi tfisser. U llum il-ġurnata nafu illi biċċa kbira enormi mill-edukazzjoni tal-bniedem ġejja mill-edukazzjoni informali. U llum il-ġurnata, anke kif qed tinbidel id-dinja ġifieri huwa diffiċli ħafna li tiġib ċertu kwalifiċi, imma dik nipparkjawha. Il-fatt li inti tagħmel dan l-impenn kollu, inti probabbli għamil xi 4 teżijiet hemmhekk. Ma nafx, qatt m'għamil teżi ġifieri ma nafx. Jekk taqbad tippreżentahom dawk, l-affarijiet kollha li tallimt intu ssib iċ-ċisterni, intu ssib il-shelters, intu tagħmel l-avventuri tiegħek. Inti min jaf hemmhekk kemm bdejt titgħallem affarijiet li issa ttallimhom lili, li tallimhom in-nies fuq it-TikTok, kemm tallimt affarijiet fuq il-medja. Jiġifieri minkejja li kwalifika m'għandekx, l-edukazzjoni informali tiegħek hija out of this world. Ħaġa oħra ġan nixtieq nagħmel punt hawnhekk. Ma nafx il-għala, naf il-għala, imma naħseb il-gvern ma jafx il-għala. In-nies għalfejn iċemplu lili biex jirrapportaw dawn l-affarijiet. Ma ħanejdlek jiena risposta. Jgħiduli, orrejt, kellimt is-sindku fidi, għalli fidi. U baqgħet fidu vera, l-binja taqa' kienet u taqa' għada. Għamilt rapport, pereżempju, kellimt il-Ministru, fidi, ħaneħdu ħsibaħna, fidi, għax tkun ġej l-elezzjoni qabli, u baqgħet hekk. Jgħiduli, nebatu lilek għax inti naf li tagħmel pressure u tibqa' tippersisti u tibqa' tibgħat għall-informazzjoni. Sewwa, il-poplu hemm barra għandu dritt ikun jaf. Mela aħna il-politikanti, messaġġ għall-politikanti, forsi ġej l-elezzjoni dal-waqt, ma nafx, question mark. Min ħajtellakom jista' jkun l-istess persuna li ħajniżilkom. Jiġifieri toqgħodux tagħmlu ħafna arja bħalma jagħmlu s-soltu, issa tibda tarhom ġan, bda faqsu. Isma' għandek bżonn xi ħaġa nista' ngħinek, u mbagħad jgħaddi xahar, tgħaddi l-elezzjoni u tinsihom dawn in-nies, ġifieri. Imma n-nies għalfejn jibatu lili din informazzjoni. Isma' naqbdu naqra fuq il-politika, ovvjament inti persuna. Politikant sewwa? Le, naf li m'intix politikant, imma ovvjament hemm ċertu kritika li tagħmel inti tagħmelha l-awtoritajiet. Malta għandna sfortuna kbira, forsi minn hawnhekk tajjeb nibdew. Li inti għax tagħmel kritika l-gvern mela inti nazzjonalist. Sewwa, ġifieri rajt dawn il-kummenti, rajt wieħed minnhom kien għax ma taqbadx tilbes t-shirt tal-PN biex turina minn vera inti pereżempju. Bħalu hemm ħafna. Imsiken, Inkun se ngħid affarijiet oħra ma msiken. Imsiken huwa korrett spex, ta? U mhux ignorant, għax ignorant ma jridx jitgħallem
tista' tgħidulhom ignoranti ta' ma. Kemm ippjaga il-partiġanizmu f'Malta? Kbira. Jiena ġieli nieħu videos għamilt nuċċali issa blu aħmar. Dak għandu intenzjoni biex kemm jista' jkun ma nqogħdux indawru l-affarijiet għax aħmar biss jew blu biss. Ġifieri. Nistaqsi mistoqsija daqsxejn. Għax inti għat li fil-bidu għat li inti tiġi minn familja laburista. Ekku. Kif jgħadduha? Ikonna diskussjonijiet kbar interni u mhux qed ngħidlek ma taffettwax l-affarijiet familjari, però ġan jiena nemmen ċertu affarijiet jekk jiena ommi pereżempju temmen xi ħaġa u jiena nemmen xi ħaġa oħra, aħna mdorrin li aħna pajjiż demokratiku, inti għandek dritt tal-opinjoni tiegħek, jien għandi dritt tal-opinjoni tiegħi u mhux ħanoqgħod ngħid għax ommi missieri u għax uħuti u oħti u jemmen hekk jiena ma nistax ikolli idea differenti. Ġifieri jiena kulħadd għandu l-idea tiegħu, kulħadd illum għandu 18, ġifieri kulħadd għandu dritt isemma leħnu u jiena m'għandix rabta ma' dak u mal ieħor. Jiena nemmen f'xi ħaġa, ħadd ieħor jemmen f'xi ħaġa oħra, ġifieri. U reċentament kont pjuttost kritiku dirett fil-konfront ta' Owen Bonnici. L-istorja minn fejn bdiet? L-istorja nserta u l-Ministru tal-Kultura, sawa, jekk gideb u gideb u. Ġifieri minn dik il-gidba bdiet l-istorja. L-animozità ngħidilha jiena dik il-gidba x'jiena ħalli naħdem u kelli meeting ta' ġifieri jiena ma' Dr. Owen Bonnici f'Jannar minn għalija tas-sena l-oħra. Sewwa, kellna meeting miegħu għax aħna jiena nibda bil-kelma tajba u mmorru bil-proposals fuq il-mejda. Hemm affarijiet li mhux ħanejdhom ħalli ma nġibux jidher iktar ħażin milli forsi hemm, però aħna mmorru bil-kelma tajba u bil-proposals għax in-nies jgħidulek inti dejjem. Kif titlaqa meta tmur bil-proposals? Dak li jkun jogħġbuh, però mbagħad jibqgħu proposals. U jiena dik il-kanna tiegħi dik li nħaraq li quddiemek ħafna għandkom idejat tajbin, naħdmu flimkien. U mbagħad tibda tibgħat email pereżempju jew jaddik għand xi ħadd biex isu tone it down u tibda ma jibgħatlek xu malek u rid niċċekkjalek għax dejjem ħafna pereżempju il-trick tal-PQs, parliamentary questions. Pereżempju membri tal-oppożizzjoni jistaqsu mistoqsija, iva qed niċċekkjaw ħan nistaqsu l-Ministru konċernat qed isiru studji u dawn l-istudji jibqgħu għax qatt ma jtuk risposta. Sewwa, ġifieri mela ħna għalfejn morru fil-Parlament u nsaqsuhom biex jibqgħu dejjem itawlu. Ġifieri ikonna meetings aħna u mal-OPM kelli mal-Ministru tal-Lenz l-Antik ma' Stefan Zrinzot Soppardi. Ġifieri dil ħaġa li meta jinbidel ministru ġieli jużawha skuża għax tariħa ma' batri jiena bqajt ninsisti jekk ħadd ma ħajjeħu responsabilità politika tagħha din ħanibqgħu kulħadd iħalli kollox għaddej għax m'hemmx xi ħaġa li ħadbati minnanti, però inserta tajjeb li l-Ministru inbidillu l-Ministeru u ma baqax. Allura isu forsi jista' jistaħba taħta di. Però kieku jiena l-Prim Ministru irrid li jkolli nies accountable taħti, mhux jeħbew wara gidba, da każ ta' mewt. Come on. Ġieli kellek reperkussjonijiet anzi ħansaqsilek mod ieħor. Ovvjament kollha ħafna nies li jkunu kapsatas. Kif jaffettwak? No, gost ngħidha dil-ġimgħa kombinazzjoni kien hemm persuna li meta kont qed nikteb fuq il-Ministru konċernat bħal ma bqgħux insemmu ismu. Jaqla l-ħin kollu, kull messaġġ nikteb bubum. U jiena nipprova nirrispondih bl-edukazzjoni, kultant ma' ċiniku wkoll biex inwaqqaħħa jtun id-dawn. Bat li messaġġ privat għalli jisma' għalli kellek raġun ta' fuq di tal-Witiline, għalli għara kemm naqlalek is-soltu, għalli u najrek u hekk, għalli tuħux għalija, għalli ma fuq di għandek raġun, għalli u vera nemmen illum il-ġurnata kemm għandek raġun. Kont se naqbad dan, nagħmlu naqa' tweak tal-voice tiegħu u ntella online ħalli nies ikunu jafu il-verità x'inhi, ħalli ma jgħidux qed jivvinta. Ikun hemm nies illum stess bat li wieħed jaħdem fuq stazzjon tar-radio da mind you. Għalli, u mhux ħansemmi ismu ovvjament il-għala. Ibqa' sejra għamilhom daw il-videos għalli jiena nkun nixtieq nikkummenta għalli ma ħabba ħafna raġunijiet ma nistax nikkummenta. Jiġifieri daw in-nies illi in the long run kollha kemm huma ħajndunaw kemm mhux qed ngħid għandi raġun ta' x'inha mhux ir-raġun, kemm bl-affarijiet li ħajkunu qed jinbidlu ħajndunaw ħalli ma jgħidulix li imma deep down ħajkunu jafu li. Isma' inti persuna ta' ħafna proposti. Għandna proposti ħafna. Imma qabel ma naslu proposti li għandek imħejjin, forsi nistgħu nistaqsu mistoqsija f'iktar fundamentali għax qed nitkellmu fuq il-partiġaniżmu fuq il-biża tan-nies li jitkellmu pereżempju. Li għalija dik hija patoloġija pjuttost preokkupanti għax
Ovvjament jekk ma nistgħux niddibattu onestament, mela il-problema ma nistgħux nindirizzaw. Kif taħseb tista' tinqeleb? Jekk wan irid jemmen il-gvern illi rridu nagħmlu mhux nagħmlu bidla, rridu nkunu l-bidla. Sewa, għax milli tagħmel il-bidla. Għal tkun il-bidla inti hemm baħar jaqsam. Involvejt lilek innifsek, mill inti għandek ċertu responsabilità personali. Issa jekk il-gvern verament jemmen illi il-wirt kulturali mhux ħanibqgħu intuħ ħanuża l-kelma tal-Ministru, mhux ħajbqa' jkun is-Cinderella, imma ħanamluh vera pilastru għal-pajjiż Malti, għall-inkam ta' Malta, sewwa. Jiena waħda mis-suġġerimenti tiegħi hija, xtaqt nagħlaq biha, però ħansemmi issa ma jimpurtax, li tinħoloq Malta Cultural Trail. Mela jiena ħanispjega naċċel tiegħi naqra kbira, ma insomma. Bettija tiegħek. Bettija. Jiena kif qed lek ftit qabel mort nagħmel esperjenzi barra minn Malta, Kilimanjaro, l-ogħla montanja fl-Afrika, Everest Base Camp, imma ġifieri mhux Everest hija l-ogħla montanja kważi 9K għolja, imma aħna wasalna sa Base Camp. Għax imbagħad jitlu ħafna fondi li jiena m'għandix, plus li tiġi deadly zone u ħafna da. Però morna san-nofs u kol challenging. Morna via Franċiġa li hija trek di. Titrekkja minn posta l-ieħor, ikollok minn iġollok il-bagalja minn hotella l-ieħor jekk trid, u inti titrekkja pereżempju ġurnata 40 km, ġurnata 30 km, u dejjem miex minn posta l-ieħor. Fejn? L-Italja. Aħna bdennija l-parti tal-Italja. L-Lukka. L-Lukka u di tibqa' sejra sa Ruma. Ġifieri aħna ma bqajni sejra sa Ruma sa San Gimignano. Lukka Kalabria jiġi. Tgħidli x'eżatt. Lukka in Kalabria? Lukka x'imkien l-nofs tal-Italja. U Puglia. U Pisa x'imkien l-hemmhekk. Għax għandna intern Taljana, l-Igor Taljan, missa tisti qabdet il-mobile. She took the phone. We say hello to her family from here, but geographically she has no clue. Sorry? Lucca's in Toscana. Sorry? Good point. Good point. So Lucca's in Toscana? Fuck, I know nothing. Okay. Ġifieri daw trek li aħna mmorru barra minn Malta. Issa, jiena naf ħafna trekkers Malta u jiena nitrekkja wkoll, ġifieri ma tantx għandi ċans nixtieq għandi iktar. Però dan il-kunċett forsi mawx Malta għadu wkoll, ġifieri kunċett ġdid. Illi Cultural Heritage Trail fl-istess ħin aħna qed nippromowtjaw il-wirt kulturali ta' Malta. Jiena għamilt biċċa pjantaw qatt nara naqa' it-torrijiet li hawn mal-kosta, torrijiet illi daw biċċiet minnhom huma diġà huma restored jew minn din l-Art Helwa jew minn xi NGO oħra. U l-idea hija ngħidu inti ġejt minn Malta, ġejt minn barra minn Malta, insilt l-airport u timxija għax jiena qatt nipprova nagħmel logistics ukoll. Kemm jista' jkun lan daħlu transport fiha kollox within walking distance sewwa. Mela mill-airport l-eqreb fortizza taf tkun Fort Benajsa. Mela dan nallaċċa issa is-suġġett li qedlek l-ewwel minħabba dan, is-suġġeriment. Mela inti trakkajt Fort Benajsa, għandek fej jew tella kamp, irid ikun hemm biċċalqa fihom dawn li ħansemmi, irid ikun hemm biċċalqa fej dak li jkun aħna ġieli morru barra ma' Malta u ngħid ma rridx nikru ħotell imkien jien. Intella l-kamp miegħi, lightweight sewwa, irid ikolli post fejn intella l-kamp. Jew post jekk ma rridx inġib il-kamp miegħi li nista' nikri l-kamp, jiġifieri jkun hemm entità żgħira li tikri, u post jekk ma rridx noqgħod kamp jiena rrid norqod aktar komdu, one bedroom jew two bedroom. Kmamar żgħar daw, bħal pereżempju aħna ngħidulhom tea houses meta morna Everest. Inti kull ma jkollok sodda u saqaf fuq rasek, ġifieri daw tal-fdewwex kienu jkun, tifhem? Imma jkollok fej u jkollok x'imkien fej tnaqqar xi ħaġa u tieħu shower. Jiġifieri daw aħna kull ma jkunu rridu it-trekkers tiekol tinħasel u torqod. Sewwa. Mela inti ġejt u tlaqt fil-għodu, sewwa, u bdejt timxi mal-kosta ta' Malta. Tlaqt minn Benajsa pereżempju u bdejt timxi mal-kosta ta' Malta. U rajt il-fortifikazzjonijiet intu miexi, torrijiet pereżempju ta' żurriq, tifhem? U wasalt nagħmlu mod tajn tuffiha. Għaddejt forsi minn mal-kosta, rajt il-veduta, u wasalt tajn tuffiha. U rajt għallum daqshekk. Irqad tajn tuffiha, kilt, ħsilt, l-għadda fil-għodu timxi, tlajt lejn il-melliħa pereżempju, u mort batt il-ferri għal-Komino pereżempju, u nżilt Komino, u rqat it-torri ta' Sant'Anna, ta' Santa Marija, sewwa. Erġajt nħsiltu, l-għada mort id-dur Kamuna kollha, mela għandek ġurnata Kamuna kollha, gawdejtna għal-baħar jekk trid. L-għada jew l-istess ġurnata batt il-vapur jew ferri u mort Għawdex.
Mela għawdex viċin il-portem xejdu l-fortizza ta' kienet fl-aħbarijiet. Nsejt bħalissa, kienet fl-aħbarijiet, ma tistax tiġi nifmuħ, whatever. Mela, għadġa fortizza oħra u rġajt nħsilt, l-għada qomt u mort id-dur għawdex kollu, per dak 50k, id-dur għawdex kollu. Tlaqt minn hemm rġajt nżilt Kemuna u rġajt nżilt Malta u matul din il-mixja qed tara s-siti jew nkella jew siti storiċi, jew nkella per mużewijiet. U mbagħad nżilt Malta. U għaddejt min-naħa ta' jinnaf San Pawl il-Baħar, nżilt Paċeville. Qabel nżilt Paċeville pereżempju hemm adjacent magħha il-Victoria Lines li dawn huma 12 kilometru ta' ħajd defensiv, kien hemm fault fil-ġeoloġija u kienu bnew ħajd defensiv. Mela dan 12 km. Tista' tmur u terġa' lura inti, ġifier għandek 24 km. Għandek ġurnata jekk trid. Qed dejjem nippromowtjaw il-wirt kulturali ta' Malta. L-uniku ħaġa li għandna ħna Malta u maħna nħallsu xejn tagħha jekk tinħallsu maintenance. Issa ngħidlek ukoll għall-maintenance, il-total maintenance. Għaddejt rġejt minn Paċeville inti taqbad miexi lejn is-Saw ta' Malta. Għaddejt minn Paċeville tgħid il-laħwa u l-bum sewwa. U tgħid pereżempju ħanerġa' mmur lura Pembroke u l-lejla norqotaw u fil-għaxija noħorġu morru niklu restorant tajjeb qed tifhem. Rġajt laqt fil-ħodu, bat miexi, rġajt għaddit minn Paċeville, mela kam ħadna bażdil bira flaġija, ħallejna lira, qed tifhem, u daw jiġu nies, jiena għandi di oħra f'moħħi. Nippreferi nġib 100 turist u jħallu €1,000,000 milli nġib 1,000,000 turist u jħallu €100. Ġifieri kemm problema fuq traffic, kemm problema fuq dranaġġ, fuq l-infrastruttura kollha. Mela inti bqajt miexi mort il-Belt, il-Kottonera, għandek il-Kottonera Lines, is-Santa Margherita Lines, balla fortifikazzjonijiet sewwa. Urqat per eżempju della Grazia Batri, x-xajra. Erġajt l-istess, sibt xi ħaġa fejn tiekol, nħsilt, l-għada timxi rġajt, Marsa Xlok, x-xajra, Birżabuġa, Marsa Xlok, u rġajt wasalt Fort Benajta. Ħasasik mistoqsija, tbajt taħdem mid-dar jew ġo xi kaffetterija storbjuża, mela mhux tiġi saħdejn għall-Business Labs, post ċentrali, kwiet sabiħ, u li fih tista' tagħmel użu minn hot desks, uffiċċji, boardrooms li trid. Tista' taqbad u tfetx fuq l-adba mingħajr ma tafżal il-ħadd u serraħ rasek li żed inqeda. U jekk titlaq 4 minn nies jew 40 se joħorġuk ta' nies. Business Labs, xittit aktar. Inti familjari jekk hawnx din għaw xi komunità pereżempju madwar id-dinja ta' nies li jagħmlu dat tip ta' turizmu? Nemmen li għaw jena l-ħares, ma naħsibx li waqajt mill-spazju għad naħloma jindi. Li per eżempju jmorru jfittxu postijiet fej trekkjaw, biex nafu kemm kbira din il-trend. Per eżempju għandi ħbieb illi reċentament marru għamlu l-Umbria, għamlu kammino nasib ta' San Franġisk per eżempju. ħafna kammino tista' maħna. Il-kammino di Santiago daw l-affarijiet. Jiġifieri qed nassumi illi għaw dan il-palma u t-turizmu għal-reġjon, taw il-turizmu għal-ċiklizmu, nimmaġna li għaw kol turizmu għal-trekking, ġviri di jek inti taħdima sew, tista' sir waħda minn dawk il-postijiet illi tissemma mal-Kamino di Santiago, mal-Kamino ta' Franċisk, il-Kamino ta' Malta miltu inti, le għamiltux għaw fakin tajjeb. Aħna għamilna, ftitilu saret il-Kamino ta' Malta, l-verżjoni ta' Malta, ġaħna ħafna marru sifru barra minn Malta. Tibda minn Rabat minn għalija u tispiċċa l-Isla, u tispiċċa l-Birgu, jena għamilta, ġifiri, imma d-dur il-knejjes isek, Malta stess. Aħna qed nagħmlu xi ħaġa li nduru t-torrijiet. Plus, jekk hemm pereżempju jien naf jintfajt xi ħaġa fuq YouTube, dak li jkun jgħid ara CNG tefadi fuq YouTube. Għandha dduntu daqqatajn. Naraw li tkun safe. Issa di magħha hemm allaċċat gwidi, ġifieri qed se timpjega gwida inti. Tgħid jiena rrid l-informazzjoni, mela ħan impjega gwida. Jekk għaddej minn sit, pereżempju bħall-Latnija li kien magħruf għall-climbing. Għandna ħafna siti ta' climbing. Jista' jkun dak li jkun għaddejn fejn il-baħar, jiena nħobb id-diving ta' mela għada nieqfu fil-fortizza, naraw minn fejn sibu transport jew nimxuha sal-qreb dive instructor, nikru, mela għallajt li ta' diving, sawa? Għandek ħafna fejt ikel, turizmu, partying, għattifem. Ġifiri da, jista jkun dak li jkun wasal Fort Benajsa fl-axħar tal-5 tiem jew 6 tiem, jgħid ma lissa ħammur nikri hotel ġo Paċeville, jew 5-star hotel, u għatta 4 tiem oħra. Mela dan, ġibnieh bl-skuża ta' trekking. Imma għara kemet jom fuq iktar flus, f'affarijiet oħra, għattifem? U għet massimizza as illi diġa. Eżatt. Qed nisfruttaw xi ħaġa li waħda mill-ftit affarijiet illi għandna. Għax kemm għandhom nirreklama l-Marta
għal-beaches, għax-xemx, qed tifhem? Il-kultura jien għandha tkun waħda mill-pilastri ta' Malta. Isma' għandi mistoqsija tal-aħħar, u bat warajk nixtieq li ngħaddu naqra nelenkaw naqra l-proposti. Sewwa. Jiena li rajtek, korreġini, waqt il-protesta kontra l-abbozzi tal-ippjanar. U vera. Għalfej kont hemm inti? Jiena l-nżur daw l-affarijiet nifhem iktar, l-ewwel semmejtlek pereżempju dik tal-hotel faqgħu dak ix-shelter, qed tifhem? U di batt il-Prim Ministru ġifieri fuq jien batlu WhatsApp ukoll. Tista' tiċċekkja li fuqha di. Batlu wara ftit oħra għalli ma batlek ħadd fuqha, tlu ma batlek ħadd fuqha. Smajtx inti minn għandu, ma smajtx jiena minn għandu ġej. Jiġifieri dawn huma l-143 u l-144 sewwa. Jiena nemmen illi jekk jgħaddu dawn il-liġijiet se niftħu beraħ mhux l-lum huma l-legalitajiet li bihom dawn il-143 u 144 ħajsiru legalitajiet sewwa. Tgħidli hemm affarijiet tajbin, ovvja li hemm affarijiet tajbin, però l-affarijiet tajbin kulħadd jippompja fuqhom fuq social media. L-affarijiet ħażina jekk ma jkollux daw in-nies l-NGOs. U jekk rajt sew jien hemm xi 70 għaqda differenti illi huma kontra li għaddu dawn il-liġijiet. U plus il-ħaġa oħra illi provaw jgħaddu baxx qabel noħorġu għal vakanzi tas-sajf biex ma jkunx hemm konsultazzjoni biżejjed. U din tal-history jien nemmen illi għandu jkun hemm nies minn strati differenti tal-awtoritajiet u NGOs illi biex din tkun suċċess din il-Malta Heritage Trail għandu ikun hemm input mant nies professjonisti, nies li għandhom in-namra għal-trekking, sidin tal-caravans, kaċċaturi u nassaba, għax aħna mhux l-intenzjoni tagħna illi mmorru ngħaddu. Pereżempju jiena ġieli nkun għaddej trekking u nkun naf żmien il-kaċċa pereżempju, noqgħod bit minn mit-telfajn biex ma nnaffarx. Ġieli anke meta jkun magħluq is-season, nipprova ma ngħaddix minn imnasab, ngħaddi minn fuq minn mal-ġemp kemm jista' jkun. Nirringrazzja il dawk il-ħafna żgħażagħ iktar żgħażagħ li tirraġuna magħhom nassaba u kaċċaturi. Ġieli mill-bot pereżempju ngħidulhom nisma' għaddi minn hawn jgħidu li għaddi sieħ biss jew għax jarfuk. Jew għax jafu li saqsejt bl-edukazzjoni mhux battu għaddejtilhom għax jiena nemmen li daw għandhom in-namra u rridu bħalma aħna rridu nirrispettaw tagħhom huma għandhom jirrispettaw tagħna wkoll. Ma jistax ikun passaġġ talqu għax ifettillek da għandek kamra intu ma tixx min jgħaddilek. Jekk dal-passaġġ ilu hemm 20 ta' snin, ma tistax kien hemm każ dal-aħħar ġifieri li ntrebħet li kien għamel gate da minn kien u sajret ineħħiha ġifieri dak passaġġ minn dejjem. U l-kwit tiegħek huwa li pereżempju il-legalitajiet illi bħalissa huma l-legalitajiet, essenzjalment il-board ħatenata tant poter illi liġi qasib ta' ħadd iddeċidi l-planning authority flok tiddeċidi l-qorti. Għax għandhom track record vera tajjeb. Jiena pereżempju waħda mill-posters għax jiena meta mmut nipprova nkun naqa' kreattiv ukoll. U għamilt poster mhux qiegħed miegħu gaffa għaddejja fuq il-binja tal-qorti u fuq il-wirt kulturali, ġifieri tgħidli forsi ma tantx kienet tagħti fil-għajn, però jiena minn ra u tbattalejta fuq social media dak kien is-sens li ma nistgħux nibqgħu għaddejjin gaffa u l-Planning Authority, ġifier gaffa kellha l-label tal-Planning Authority. Jiena fuq di pjuttost naqra irrabjat biex ta' fuq għax. Nixtieq nagħmilha ċara forsi għamilniha ta' diġà. Imma jien mhux assolutament m'iniex qiegħed hawn biex noqgħod nattakka l-gvern. Jien nixtieqlek ukoll. Però jiena fl-aħħar mill-aħħar missier minn. Tipo jiena papa. Jiena għandi obbligu serju ħafna li akkosta kollox nipproteġi il-wirtu li. Issa jiena ħoss li kwalunkwe vot, onestament men qed ngħidilkom kwalunkwe vot favur il-bills kif qegħdin bħalissa huwa tradiment tal-futur tuliedna kollha. Din hija bill li jekk forsi għaw minn huwa nkwetat fuq kif ġi żviluppat il-pajjiż dal-aħħar. Nista' ngħidilkom li b'din il-bill dik il-kruħa tkun on steroids u l-awdaċità tal-politiċi tagħna li jafu kemm aħna rrabjati fuq din il-kruħa u s-soluzzjoni tagħhom hija li tintavolaw porkerija bħal di hija imperdonabbli. Għal daqstant. Ħanfakkarkom ta' xi ħaġa waħda. Eżis membri parlamentari, eżis rappreżentanti tal-poplu. Ftakru dak nhar li votajtu f'Ġan Paul Sofija kemm stħajtu wara. Terġawx
twaqqgħu id-dinjità tagħkom. Intom l-obbligu tagħkom huwa li tipproteġu id-demokrazija tagħna, iż-sbuħija tagħna, il-wirt tagħna. Vot favur u vot kontra dak kollu. Insomma, skużani, kelli ngħidha. Jena waqaft kont nqalleb fil-karti u bdejt nisma' lili nnifsi nħaxwex u ma rridx jew joqogħdu jidgħu sħabna wara l-editing. Għamela xi klip. Aħna ma tantx neditjaw, aħna pjuttost kollox taqra menna. Imma vera rabja kbira għandi menna li għadha biċċa ta' xogħol. Anyway, isma' għadu naqra għal-proposti. Mela, apparti daw li kontet nsemmilek, għamilna awareness ukoll aħna fuq it-tunnel, hemm tunnel tal-Furjana per eżempju, dak eżatt. Naqra editing fimni mill-ftit li nafa xina ma tantx xi tajjeb itnejlek. Imma l-messaġġ naħseb kien huwa ċar. Tibqgħux tgħaddu minn fuq il-ġustizzja u l-wirt tagħna. Jieqfu. Il-hypogeum huwa uniku fid-dinja. Kemm sabiħ. Inżil dal-aħħar għax il-Kunsill, ġifieri ħaġa tajba li għamel il-Kunsill, fetaħ il-hypogeum aħna noqogħdu ġifieri kważi fuq il-hypogeum tista' tgħid. Minn il-ħaxlit. Ejja. Minn fejn? Fejn il-Maxims, l-isfel mill-Maxims, fuq il-hypogeum. Xaħna, dal-axar morna, insomma, l-berdi tal-mara, rridet mor il-hypogeum, insomma, maħat tal-hypogeum. U ħadna gost, t-tifla vera ħadet gost, li għaw affarijiet tal-bni. Uniku fid-dinja dan, ġifri mux għanajdu uniku f'Malta ta' jew f'Għawdex, fid-dinja. Le, u jinħas, ġifri inti ma tedħol fih, tibda timmaġna da u x'beda għaddilhom minn moħħhom men. Meta għamlu dal-artala u meta għamlu din il-kamra, mbagħad il-kamra jekk tħares minn ġod it-tieqa, tara l-artal imma jkun jieħu form oħra, stra. Ikollok fantazi tibda tgħix, aħna bdejna ngħixu film jenu t-tifla. U taf xoġbitni, ġan, hemminnom għalunna, ħallew ruqa, ma esplorawix jew ma natfuwix ta' biex jħallu għal-futur, għal-ġenerazzjoni futuri, tifhem? Ma nafx għalfejn laqtitni dik il-biċċa tax-xogħol. Għax isek tħalli xi ħaġa, orrejt kxifna minnu, imma tħalli xi ħaġa biex ta' warajna jiskopruha tipo, tifhem taf kif? Bħalma aħna qed niskopru li il-history ta' Malta issa tfajni għalura iktar, ġifieri tfajni għalura mhux disgrace ta' morna lura 1000 sena iktar, ġifieri ara kemm għandna x'niskopru iktar. Tifhem? Ġifieri nefta warajna x'ħajsibu. Mela, naddu għal-proposti. Għal-proposti iktar. Il-tunnel, tunnel, Malta kien il-railway fl-antik sawa, nsellem il-Pawlu minn hawn, grupp Malta Railway. Pola Ġus minn għalija. X'jagħmel da? Jħoħsib il-Malta Railway Foundation. Sawa. U qed jagħmlu xogħol kbir, għandhom mużew bil-Kirkara, jien kull meta mmur, dejjem niskopri xi ħaġa, dejjem kollha medon oħra. Għax daw in-nies tant qed jinteressom issa mill-wirt kulturali. Li pereżempju minn kellu xi bagalja u beretta ta' ċaħat li kien jiġi minnu kien pereżempju isuq train. Allura qed imorru għandaw, għandi l-NGO, nali NGO hekk tiġi, u itwomlhom biex ikun hemm legat, għax daw jekk pereżempju jaqa' l-post u jispiċċa jintradmu dawn l-affarijiet, hekk qegħdin f'dan il-mużew u tkun tista' tgawdihom jiena inti tfal tagħna, tifhem? Mela dan hemm kien hemm dan it-tunnel mill-Belt Valletta sa l-Imdina. Sa l-Imtarfa kważi, toħroġ mill-Imdina fejn hemm il-kafeterja llum il-ġurnata. U dan kien hemm xi 12 stop minn hemmhekk sa l-Imdina u kienet mezza trasport minn għalija minn is-sejżbal 1887 sa 1930 xi ħaġa. Imma sentu bi korrekti ta' xina u d-dati mid-ġildin, sewa. U mbagħad ġiet obsolita x'daħal it-tram floka. Però dan hemm tunnel, siġifier taħt l-Imdina jiena ma kontx naf sa sentej ilu. Hemm tunnel intu tilha Tettingers. Ftit qabel ma tgħaddix mill-main road, tgħaddem it-triq mill-ġampula għat-Tettingers, ara reklami l-lume. Jaf x'għamlu. Saħt nibatolhom l-invest, forsi jagħti baċċaġa dawk. Hemm it-tela u hemm tunnel. Jibda minn hemmhekk minn dit-tena. Tgħaddi taħt l-Imdina kollu u joħroġ minn naħa l-oħra tal-Imdina. Joħroġ ġifier isem l-Imtarfa qisu. U dan bħalissa mhux użat xejn. Għamlu ħabta kienu jkabru l-mushrooms fih mir-riċerka li għamilna. Issa aħna qed nissuġġerixxu li għandu jiġi, pereżempju nitkellmu fuq tal-Furjana. Il-Furjana wkoll hemm. Il-Furjana hemm mill-bombi. Sali għal garax. Ġifier tgħaddi minn taħt il-fosos kollu daw kollha jmorru jaqbżu partying u hekk. Hemm taħt hemm appart li hemm labirint ta' shelters u tunnels, hemmhekk u l-fosos. Hemm tunnel illi jieħdok sa taħt id-ditx intu deħel mill-Bible Belt, jekk tħares on the right l-isfel jidher hemm Isamina. Sewwa? Ġifier hemmhekk kien l-ewwel stazzjon tal-belt jitlaq minn hemm, jgħaddem taħt il-Furjana, l-Ħamrun, Ħattar, Tħażebbuċ u jasal l-Imdina.
Mella hemm daw it-tunnels li maħniex nużawhom, anzi qed nużawhom biex nivvandalizzawhom, pereżempju tal-Furjana, ta' taħt il-Furjana, meta tħalt nesplora jien balla cables tal-internet u tat-telefon u affarijiet hekk. Ġifieri daw ma tistax timxi kważi, ma tistax timxi komdu bl-ammont kbir. Ġifieri dat-tunnel kienet tgħaddi l-ferrovija qabel minnu, tista' timmaġinaħ kollu minn l-imbarazz. Sewwa? Hawnhekk naħseb qed jagħmlu xi maintenance ta' naħa minnhom. Daw qed nissuġġerixxu aħna x'jistgħu jsiru flok qegħdin spazji to be fair qed ikun hemm xi event ġinien ta' ġonna minn għalija u qed jiftħuhom għan-nies. Mela s-sena l-oħra n-nies garrew. Għall-infjorata, tajt inti? Le, mhux l-infjorata, ġinien ta' ġonna hemm xi event għandekom? Tal-Furjana? Ejja. Ġnien ta' ġonna jismu? Sabiħ għandek. U fetħu, s-sena l-oħra żgur fetħu ma nafx kien hemm snin ta' qabel, u id-gergir tan-nies kienu noġobhom il-post ta' dan anke tfal jieħdu pjaċir jaraw hekk kien. Imma l-iżdingar li hemm u l-periklu li hemm mela dan iżilna n-nies. U periklu kbir hemm. Jiġifieri daw waħda mid-gergir. X'sar minn dik inarlaw kważi għaddet sena naħseb, jien għamilt il-ment tiegħi wkoll mal-Kunsill illi u tajna daw il-proposti illi daw qed nissuġġerixxu aħna li jinfetaħ jew mużew tar-railway stess hemmhekk fil-post. Jiġu installati xi rails illi dak li jkun jista' jiffaċilita it-transport. Kien hemm ixju hekk triq Sant'Anna jagħmluhx pedestri, nħallux bil-karozzi, meta nistgħu nużaw dan it-tunnel li diġà eżistenti u jista' jkun safe biex jimxu n-nies minnu. Pereżempju tagħmel parking u biex tidħol il-belt. M'hemmx għalfejn toqgħod tgħaddi minn triq Sant'Anna, qed tifhem? Timxi minnu. Għall-anzjani wkoll jistgħu jagħmlu pereżempju trains u intu għaddej jista' jkun hemm murals mal-ħajt bl-istorja tal-railway, qed tifhem? Biex inti ma tarajx boring, tgħidli kemm ħaddhom għaddej. Forsi ddum biċċa karozzina żgħira jew whatever forsi ddum għaddej 3 minuti. Imma in the meantime, u mhux għalina biss it-turisti, aħna forsi ngħaddu llum, ngħaddu ġimgħa oħra, ngħaddu sena oħra, imma t-turisti huwa għaddej ħaj jassorbi xi ħaġa ta' Malta li forsi tħajru jonfoq lira imur jara mużew. Qed tifhem? Ġifieri dawn huma spazji illi plus li hemm ġifieri tal-imdina vandalizzata u hemm squatter u jien għandi informazzjoni li dal-squatter, ġifieri bil-informazzjoni li għandi mhix verifikata, imma aktar tkun verifikata wkoll, illi hemm persuna illi meta joħroġ mill-ħabs imur hemm u meta jkun il-ħabs ovvjament ma jkunx hemm ma jkun il-ħabs. Ġifieri dan hija okkupata minn squatter. Jien għandi l-informazzjoni ġifieri anke number plates ta' karozzi għandi. Li huwa fallimenti ieħor tas-soċjetà fil-verità għax fl-aħħar mill-aħħar l-isquatter suppost qed neħdu ħsibu mod ieħor mhux nitfgħuh għall-arrieda hemm taħt biex ta' suppost hemm faċilitajiet illi l-isquatter imuru jsib wara l-perkors tiegħu il-ħabs. Mela dan huwa sit li għadna ma tkellimx fuq. Li to be fair żomma x'nixtieq nagħmel dan id-disclaimer to be fair hemm min jagħmel xogħol ħafna tajjeb ma' daw il-priġunieri, ma nafx eżatt x'qed jiġri b'dan l-isquatter partikolari. Mela ġanna, u hekk għandi ritratt. Din hija sit li għadni ma bdejx nindaga fuqha online, imma jien illi nagħmel il-homework fuqha sewwa. Dan huwa sit u dawk huma kollha l-legalitajiet dawn l-ittara bl-aħmar. Ġifieri dan huwa sajt fis-Sawt ta' Malta nista' ngħidlek fejn hu. Nista' ngħid twila. Mela, ndawwarx il-page ħalma nikxfux fejn hu s-sit. Okej. Ħafna. Ġifieri ċnut mibnijin, kmamar mibnijin, żibel mormi. U dak ġifieri jiena din informazzjoni ġaddejt għall-OPM. Jiena nsaqsi mistoqsijiet, jekk f'xi punt li isma' din nista' ngħidilek off air, ħabba sensitività ta' dan is-sit. Ideally off air, ġest biex nuħuna kuntest. Għal xi qed tintuża di bħalissa? Dika biex irabbu l-annimali fiha li mhux suppost qiegħda għalhekk, mhux għal dawk it-tip ta' annimali. Forsi naf kaċċa u nsib forsi, ma nafx. U dan is-sit huwa privat? Mhux tal-gvern hu. Huwa tal-privat. Imma ma nafx hekk li jiġifieri skadietlu jew le, għadna ma tħallx fiha dik. Però dak huma kollha l-legalitajiet u li suppost qed jeħel multa fuqhom kuljum, Imma inti għandek informazzjoni jekk hux qed jeħilha dil-multa x'jista' jkun qed jeħilha? Ma nafx. Imma naħseb kien qed neħilha. Ma nibqax inżid għax to be fair, sa tal-aħħar li ċċekkjajt mir-ritratti ta' Google Maps għall-aħħar li ċċekkjajt jiena bidrone. Kien hemm avvanzi, jiġifieri dan mhux talli qed jiddispjaċih talli jagħmel talli. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Allora, x'inhu l-pass li jmiss għal dak il-proġett? Nibdew nagħmlu l-pressure forsi. U forsi insibu rida tajba minnaħa tal-gvern biex bħalma Fort Binġemma ħajnfetaħ tal-astroloġija tipo,
jiena xorta għadni bl-idea li għandu jkun hemm parti minnu open space, sewwa. Ġifieri tajjeb li jkun hemm bħal tipu tal-Esplora li kien hemm l-Esplora, imma nemmen li n-nies tant huma mxenqin minn daw l-open spaces li qed niftħu għalqa bejġiex plottijiet ta' parsi open space, meta fil-verità open space huma daw il-fortifikazzjoni b'dawk il-veduti, qed tifhem, tista' jkun hemm edukazzjoni tal-ħestri tagħna, ġifieri tfal waqt li qed jilagħbu jista' jkun hemm gwida, jgħidulhom pereżempju fis-sitta għan-natur, fil-5 għan-natur, bl-Ingliż, bil-Malti, u dak li jkun qed inresqu iktar nies li waqt li qed jieħdu pjaċir, qed jitgħallmu l-ħistri ta' Malta. Ġifieri jiena l-edukazzjoni importanti l-edukazzjoni ta' tfal. Aħna jiena kienet iddejjaqni l-history, the way li kienu jgħalmuni l-history, mhux għax iddejjaqni l-history, illum il-ġurnata tallimt. Ġifieri jekk aħna narfu kif l-istudenti tagħna impenġuilhom jew natuilhom l-informazzjoni through the right means, billi noħduhom fuq il-postijiet, nagħmluhom affarijiet playful. Pereżempju r-Rahama Batri, waħda mill-proġetti, waħda mill-suġġerimenti fejn sar l-accident fatali, waħda mis-suġġerimenti tiegħi kienet illi din peress li di kienet tintuża biex nissalvagwardjaw lil Malta mill-attakki tal-baħar, isir xi tip ta' kanun tal-lob, tipo tifhem, u inti tispara pereżempju bl-alen tal-fowm u ta' parsi qed tolqod xi ħaġa anke jekk tkun mural jew whatever, imma tagħmel xi ħaġa interactive bl-AI illum il-ġurnata tista' tagħmel ħafna affarijiet. U tfal bħal hemm affarijiet l-Esplora pereżempju, qed kif taqbad tgħid, tinjetta ġo fihom biex ngħidha bil-Malti għax il-mami għaliex kemm tirrabja jekk nuża l-Ingliż u imma tħobb ħafna l-Malti. Għandek Malti tajjeb ħafna hemm. Nipprova nużah kemm jista' jkun kemm meta nibgħat messaġġ blajn u blija nipprova nużhom u blakka għax hawn ħafna. Imma anke li mitkellem tiegħek huwa tajjeb ħafna. Grazzi. Qed ninjettaw fihom it-tfal bil-logħob jieħdu pjaċir, però minn wara qed indaħlulhom din l-istorja dak jgħidlek għalfejn nispara pereżempju jmur id-dar jew saqsiem. U jkun hemm informazzjoni għalfejn jiena hawnhekk hawn kanun m'hawnx jien naf xi mezz ieħor ta' sparar. Qed tifhem? Jiġifieri indaħlulhom u din hemm sala kbira fiha din Rahama Batri li aħna qed nissuġġerixxu li jiġi pereżempju biex ikun isir ir-restawr. Orrejt iddawwar pereżempju naf sala tat-tiġijiet jew kellha restorant imma iservi ikel Malti. U ikel Malti kif? Biex inkomplu iktar nenfasizzaw min iservi il-waiters u l-lavranti, whatever, ikunu libsin tal-epoka. Biex inti, u per eżempju mżejjem bil-pafaljuni, bil-bandalori ġewwa, tajna ġifieri informazzjoni u ritratti wkoll aħna. Ġifieri meta nagħtu proposta mhux ngħidu ejwa nagħtu proposta. Jien għandi l-Metju miegħi ġifieri informazzjoni kbira minn għandu. U flimkien nemmen li nagħmlu tim tajjeb u qed nagħtu proposti illi mhux ingorru biss imma qed nagħtu suġġerimenti tajbin għandna wkoll, nemmen. Irridu naraw kif amorru issa għal pass li jmiss bihom dawn il-proposti. Missa jiena ma nistax nista' nkun il-bidla, però mhux 100%. Jien naħseb li qed tagħmel l-istrateġija tiegħek hija tajba. Bdejt il-platform tiegħek qed ittik l-ispazju biex inti tesprimi l-idejat tiegħek u biex tkabbar il-followship tiegħek nista' ngħidlek jiena ċert li qed jikber għax qed nisma' ħafna dwaru jien ħafna. Tama li ssib iktar nies li bħali għandhom pjattaforma li jistgħu joffru għelek biex terġa' tkompli iżid timmassimizza il-leħen tiegħek. Għax jiena naħseb illi fl-aħħar mill-aħħar jekk inti tipperswadi massa kbira biżżejjed tal-poplu li inti għandek idejat tajbin li ħajtejbu l-kwalità tal-esperjenza tal-persuna Maltija, ġifieri l-affarijiet kollha li tissemmi ħajamlu Malta iktar safe, ħajamlu Malta iktar sabiħa, ħajattaraw Malta turisti aħjar, dawn huma kollha affarijiet li l-Malti jrid. Però ovvjament trid il-Malti jrid jifhem illi hemm dik l-opportunità u inti qed tispjega ħielhom. Ġifieri jien naħseb il-partiti politiċi f'dan il-punt ikunu ċwieċ jekk ma jiltaqgħux miegħek, ikunu ċwieċ ġifieri għax inti riżorsa tal-ġen, ġifieri kieku jien għandi partit, kieku nċempillek poġġi bil-qiegħda ħajli naqa' u nibda nimbotta wara. Però ġan ħanagħmel brekit. M'għandix ħinx naħli, ħanajda minn hawn. Biex niltaqa' ma' partiti li ta' parsi pepper spray, tifhem, u mbagħad ma jsir xejn. Ġifieri jiena all out biex ngħin u biex nkun parti minn dawn l-affarijiet biex nkun il-bidla kif diġà qed inkun, però jekk jogħġobkom toqgħodux taħlu li ħin niltaqgħu għalajn in-nies tipo tifhem. Le inti m'intix U jien dat nagħmlu mill-xogħol volontarjat tiegħi mill-ħin volontarju, ġifieri ma fadallix ħin fuq idejja, daw kollha li jgħidu li sib hobby
Għandi hobbies żgħar, però flokkat noqgħod nagħmel dawn l-affarijiet nixtieq noqgħod nagħmel hobby fil-verità. Imma naħseb inti mbagħad mill-element ta' avventura, għax inti qed tagħmel. U sodisfazzjon kbir, ġan sodisfazzjon kbir. Imma wkoll hemm l-element ta' esplorazzjoni. Nitgħallem l-affarijiet li forsi rajthom il-kodba l-iskola. Plus li meta bdejta li morna fl-10 ta' bil-lejl ikkitjajna nżilna Ġieli mort fl-4 ta' filgħodu, pereżempju tidħol li telefonata, hemm da instabda shelter, pereżempju, ma nistax neħtok issa fil-11, tiġi fl-4 ta' filgħodu qabel jiġu l-ħaddiema. Perswas li dik hija xi ħaġa li adrenalina eċetament minn jaf sensibu ħankunu jena u siħbi, biex tam dik il-fratellanza, dik il-boiting, għed tifem, jena t-niddependi fuq u għed jiddependi fuq i. Biex dawnu ma kolla affarijiet li zgur li tuk ħafna pjaċir, u nalla jgħatuk pjaċir għax kompleta minnom. Isma nixtieq nistaqsik biex ta' in-nies kif jistaw jgħinuk. Għan jixxerjaw il-kontenut. Sawa, tu ma jgħodux jiċemplu li jekk xi roundabout ħażin jirsabaħu dalam. Però li jasal il-messaġġ u li grazzi għal-messaġġ tagħna qed jinbidlu l-affarijiet. Ġon, jiġifieri jekk bankina taħt il-mina ta' Bormla, jekk pereżempju innaf postijiet fortifikazzjonijiet li sa qabel bdejt nagħmel dal-prexerija kienu għand l-squatters, forsi kien hemm xi xogħol għaddej darba kultant kull elezzjoni tiċċaqlaq naqra, imma forsi bis-saħħa tal-awareness tagħna xprunajna iktar l-awtoritajiet jiċċaqalqu għax forsi għanna forsi mux ħoqdu bikwithom mħabba fija, għax il-CNG reġabatinna, il-kanna fija men, reġabatinna. Ejja forsi mmexxu ħalli naqtawa di ma jibqax jibatinna. Imma jena għandi onur u dispjaċir li ma kienem mal-fej kun jena biex noqgħod nagħmluhom dal-affarijiet. Ġifieri n-nies hemm barra għan jibżgħu għall-ambjent, sewwa. Tu nibżgħu għall-wirt kulturali tagħna u tri jekk qed jaraw xi ħaġa perikolanti jew pereżempju xi wirt storiku qed jiġi meddet, għaw channels sissa mawx din li RT response team. Nitlob il-Ministru illi kemm jista' jkun u għalinna li waqt podcast ieħor kellu meeting fl-aħħar tax-xahar li ieħor suppost biex jaraw kif ħajmexxi fuq di. Ministru, jekk jogħġbok tista' tgħidilna fiex wasalna jekk kien hemm dal-meeting għax nibda niddubita kollox jiena. Jiġifieri nirringrazzja lilek u t-tim tiegħek tal-ħin li mhux ngħid ħlejna ta' investejna. Dan huwa ħin investit fina stess u fil-ġenerazzjoni tagħna. Jien għandi tifla llum qed tistudja barra, mort nżura tal-weekend, ġifieri konferenze, tibda tara dawk il-mużewijiet u kollox. L-antik maqut mal-ġdid, ommi qalti li tajba kif battel ritratti għax ommi tħobb ħafna l-poeżija u qalt li qisu l-antik iltaqa' mal-modern. U verek tħossok. U m'hemm xi ħaġa tistona minnhom, qed tifhem? Kif ħaqbat lilek? Jibblendjaw tajjeb il-kelma Maltija, kif ħatejlek? Dubu tajjeb fl-imkien? Armonizzati, armonija bejnietom. Ħansemmi isem, mux, di li għaqta għax, mużumeċ kien għal konsonanza. Jena tanċan di dawk. Jena tanċan di mużumeċi. Ġifiri, nibqaw nisqom għal-autoritajiet, naf li jtnamlu xol tajjeb, mux jena biss, etnejlek ġifiri għaw influencers, laqas nsejjaħ li nibda nara klixe influencer, imma qed nagħmlu influenza fil-verità, qed nagħmlu impatt u qed nagħmlu differenza. Jiena ġieli wara ta' billej, pereżempju, dalgħodu mort niċċekkja di li jagħmlu l-barrikati fejn il-baċira u li qed jagħmlu l-pulizija. Għax jiena fejn jsir ix-xogħol u hemm supretendenti pulizija li qed jimxu hand in hand miegħi u napprezza x-xogħol tagħhom. Jiġifieri daw l-aħres ma jkunux huma, jidħlulhom rapporti viżibilju fuq jien naf abbużi fuq hekk, jgħidu da, per eżempju, da ma stajniex ġafitajnieħ. Mela jekk nagħmlu din l-emergency response team, il-Ministru ħajsejla xi ħaġa oħra ta' ġifieri, well and good, l-importanti li taqdi l-funzjoni tagħha u jkun hemm azzjoni short term u long term. U kemm jista' jkun nużawhom dawn il-binjiet għal ġid tal-poplu Malti. Mela. Cultural Heritage Trail, nibqa' nafas jiena naħseb illi di ħadd irnexxi. Ġifieri għandi fiduċja kbira illi din tant hemm pożittività fuqha illi il-gvern irid jidħol on board imma u niltaqgħu fuq mejda nidentifika sites illi jistgħu jkunu basis li tużhom biex torqod fihom, tifhem? Mhux ħankun esaġerat għax jiena nifhem li daw jieħdu ħafna budget, imma nemmen li bid-dialogu u bl-expertise ta' minn mhux expert ukoll għax tagħmel effett. Jiena kif qedlek m'hemmx għalfejn jkollok degree. Imma hu minnu expert f'xi ħaġa oħra. U jrid ikun hemm on board NGOs differenti fiha di. Nemmen li għandna li perswas ħassib ħafna appoġġ. Perswas li għandek tiġa ħafna ħbib probabli f'dawn l-NGOs. L-aħħar u l-ħseb l-iktar mistoqsija importanti meta ħan organizzaw avventura l-patruni.
Tajba di. Ikolli ċans naħdmuha flimkien u naraw x'għandhom magħhom, l-importanti li jkunu safe u ma nsibux xi passaġġ magħluq. Organizzawha. Mela, il-patruni kollha li jtismaw dan il-podcast jixtiequ jiġu magħna għall-avventura ma' ħabib tagħna. Ħanitfgħu formula. Ħanitfgħu formula fil-Patreon, morru sibuha insomma batuna. Mela kettjaw ruħkom b'żarbun tajjeb mill-ewwel ħalli jewerja naqa' jittiekel titgħamlu 50 km mill-żarbun biex tista' tgħid. Jiġifieri bdew morru imxu u nagħmlu pjan, kulħadd responsabbli tiegħu nnifsu, imma nagħmlu. U menti tkun il-moħħ kreattiv u x-xerpa tagħna. X-xerpa Everest Base Camp. Grazzi tal-ħin tiegħek. Thank you. Proset. Grazzi l-kulħadd min jaħdem. Il-lejli tajjeb narakom id-dieħla. Mhux id-dieħla ta' wara. Mela tlaqna.